li fuqna b'xi mod jew ieħor dejjem impatt kemm fuqna jew inkella fuq familjari tagħna u nies illi nafu. Illum is-sem ser ikun bid-deputati mexxejja tal-Partit Laburista tajjeb illi nirrimarkaw u nfakkar ukoll li l-qofol ta' din il-konferenza ta' dawn l-attivitajiet jintlaħaq għada it-tnejn bid-diskors tal-Prim Ministru irreli mis-6 ta' filgħaxija il quddiem. Nixtieq nirrimarkaw ukoll li kull min irriserva post importanti li jattendi għax inkella jkun qiegħed jieħu post ħadd ieħor minħabba l-fatt li dawn l-attivitajiet qegħdin jittellaw skont id-direttivi tas-saħħa pubblika. Nixtieqkom tingħaqdu miegħi sabiex nagħtu ċabċipa wkoll lill-deputat mexxej tal-Partit Laburista Daniel Mikallef flimkien miegħu tingħaqad ukoll il-President tal-Partit Laburista Ramona Attard. Nħalli fidejn Ramona sabiex tagħti bidu għal din l-attività. Bonġu lilkom li qegħdin hawnhekk u bonġu lil dawk li qed isegwilna mid-djar tagħhom jew minn x'imkien ieħor. Inġeddu Malta flimkien din hija t-tema ta' din il-konferenza u għalija minn dawn it-tliet kelmiet sbieħ l-iktar waħda importanti hija Malta. Malta. Aħna kburin li Maltin. Aħna nħobbu lil Malta. U għalhekk kull deċiżjoni li nieħdu aħna nieħduha sabiex inkomplu ntejbu u nġeddu lil Malta. U din hija Malta ta' kulħadd. Malta tal-ħaddiema li ġejjin minn kull pajjiż, Malta tal-professjonisti, Malta tal-ħaddiema tas-snajja, Malta tal-businessman, tas-self-employed, Malta tal-persuni b'diżabilità, Malta tal-persuni gay, tal-persuni trans, Malta tal-high flyers u Malta da dawk li għandhom bżonn assistenza iżda jaslu wkoll. Malta tal-anzjani u Malta tat-tfal. U għaliex niġġeddu? Għax minn ma jiġġeddiċ jiskadi, jistaġna. Immaġinaw biss li kieku f'din is-sena u nofs li Robert Abela ilu Prim Ministru ma tieħdux id-deċiżjonijiet it-tajbin sabiex niġġeddu. Ma kinux joħorġu l-wage supplements, il-vouchers, is-sussidji tal-kera, kienu jintilfu l-impjiegi, mhux illum il-ġurnata għandna l-inqas rata ta' qatt fl-istorja. Ikonna l-ekonomija tmur lura u l-Aġenziji ta' Kreditu Internazzjonali ma jagħtunix, mertijiet ma jagħtunix tbassir pożittiv. Ikollna wkoll ma kienx ikollna t-tagħlim online, ma kienux joħorġu inċentivi għal loans għal persuni b'diżabilità u b'mart kroniku sabiex isiru sidin ta' djarhom. Ma jingħatawx mediċini tal-kanċer b'xejn. U s-sena d-dieħla mediċini tal-IVF b'xejn. Dawn huma ftit biss mill-miżuri li kellna bżonnhom għal ħajja ta' kuljum f'din l-aħħar sena. Għax din l-aħħar sena kienet importanti li nagħtu l-każ il-bread and butter issues, is-survival tagħna x'aħna xi kultant nieħduhom for granted dawn l-affarijiet imma ħarsu lejn pajjiżi oħra fejn il-bread and butter issues tagħhom ma jieħduhomx for granted, ħarsu lejn il-qatt u lejn problemi oħra anke fis-sistema tas-saħħa li għandhom. Iżda niġġeddu flimkien għax issa jeħtieġ li naspiraw għal tiġdid ulterjuri. Għal tiġdid li f'Malta f'pajjiżna itina l-aħjar kwalità ta' ħajja li qatt kellna. U f'din is-sena tallimna li l-forza tagħna, s-saħħa tagħna meta nkunu maqudin flimkien, niġbdu ħabel wieħed. Ejja mhux biss nippreparaw Malta l-futur, imma iva rridu nkawdu din Malta bi kwalità ta' ħajja aħjar issa fil-preżent. Malta isbaħ b'aktar open spaces, aktar bilanċ bejn il-ħajja u x-xogħol, b'servizzi li diġà jingħataw ikomplu jittiebu. Din il-konferenza hija xhieda tad-determinazzjoni tagħna li f'dan il-pjan ambizzjuż tagħna għal pajjiżna ninvolvu lil kulħadd. U ser nibqgħu iffukati, dik inwedulkom. Mela il-bieraħ aħna kien attività f'Għajn Sielem bil-preżenza tal-Prim Ministru u kien hemm żewġ anzjani wara u sejħuli bil-kwiet qalu li isma'. Qalu li sejrin tajjeb ħafna l-grazzja tal-Alla aħna, però għandi xi ħaġa waħda x'immaqdarkom qed tolhom ngħiduli. Qalu li jaqlawlkom wisq in-nazzjonalisti u intom qatt ma tirrisponduhom. U qedtilhom jiena żmien il-provokazzjoni spiċċa. Żmien li xi ħadd jipprovoka u xi ħadd ieħor jaqal provokazzjoni spiċċa. Niftakru ftit dak iż-żmien meta kont għadni tfajla, tifla żgħira. Kandidata tal-PN li irtirat il-kandidatura tagħha qalet li l-Partit Nazzjonalista għadu maqbud fit-tmeninijiet. Jekk irid jibqa' maqbud f'dawk iż-żminijiet il-Partit Nazzjonalista jibqgħu. Iżda aħna inħarsu l-qudiem.
Aħna ma rridux Malta tal-passat, imma rridu Malta tal-preżent u tal-futur. U aħna għall-attakki ma nħalluhomx jisfukawna. Aħna l-dawk l-attakki nirrispondu billi nibqgħu sodi fil-viżjoni tagħna. Nirrispondu billi ħabtu aktar bibien ħalli nisimgħu lin-nies. Nirrispondu billi niżlu fil-pjazzez biex niltaqgħu man-nies u nisimgħu x'inhuma l-prijoritajiet tagħhom. U għalhekk ngħidulhom tistgħu tagħmlu kemm tridu attakki, aħna ser nibqgħu żgħodi, ma jbeżżawniex żgur, imma aħna ser nibqgħu iffukati fuq il-politika tan-nies. Dik il-politika li żżid il-pensjonijiet li permezz tagħha ikollok budget wara ieħor bla taxxi. Il-politika taċ-childcare b'xejn u l-estensjoni tas-servizz taċ-childcare, tal-eżamijiet tal-medsek b'xejn, tat-trasport pubbliku b'xejn, għaż-żgħażagħ għal persuni b'diżabilità. L-akbar proġett infrastrutturali li qatt seħħ f'pajjiżna u t-toroq fost l-oħrajn. U jgħiduli n-nies, però tħares lejn id-dinja kollha u pajjiżna Alla jbierek sejjer mhux ħażin, sejjer tajjeb. Allura x'tiġdid hemm bżonn? U jiena ngħidulhom ftakru f'dak li ġara lill Partit Nazzjonalista qabel l-2012. Lorenz Gonzi ma kien jieħu deċiżjonijiet ta' xejn, ma kienx ilaqqa il-Parlament, għax deputati fih danu kienu jedduh li jwaqqgħu il-gvern jekk ma jagħmilx dak li jgħidu huma. U l-poplu urih li ma jridx dik it-tip ta' tmexxija. Il-poplu urih fl-elezzjoni. U dawn l-effetti il-Partit Nazzjonalista għadu jsofrihom sal-lum il-ġurnata. Araw x'inhu għaddej fil-Partit Nazzjonalista u tinnutaw x'inhuma l-konsegwenzi ta' nuqqas ta' tiġrid. U l-Partit Nazzjonalista ħelu wisq mela tella storja fuq il-medja tiegħu u qal li l-unions u l-professjonisti qed jikxfu l-fallimenti tal-gvern għax ġewna waqt din il-konferenza u kellhom il-proposti tagħhom u l-kritika fejn jaħsbu li f'pajjiżna jista' jmur aħjar. Ma femux lanqas il-bażiku li lan ta' din il-konferenza mhijiex biex tinċensa l-gvern, iżda hija biex kulħadd iressaq il-proposti. U semmew pereżempju lill-Kummissarju tat-Tfal li tkellmet fuq il-Konvenzjoni għad-Drittijiet tat-Tfal, lill-General Workers Union li tkellmet fuq impjiegi ta' kwalità u lill-ex-President tal-Kamra tal-Kummerċ li tkellem fuq il-bżonn ta' viżjoni għat-tul. U għax ma segwewx is-sessjonijiet tal-konferenzi kollha. Għax kellna aktar idejat u aktar kritika kostruttiva, kellna sessjoni fejn qalulna li għamilna ħafna fuq l-IVF iżda jeħtieġ li nbidlu l-liġi. Għax il-koppji xorta ikollhom imorru barra minn Malta sabiex jagħmlu trattamenti bħal PGD u jien naqbel 100% li hemm bżonn overhaul tal-liġi. Semmewna wkoll li hemm bżonn li jidħlu kontraċettivi b'xejn, kontraċezzjonijiet b'xejn. U l-ewwel ħaġa jeħtieġ li min ikollu bżonn il-kontraċezzjoni tkun disponibbli għalih. U di tista' ssir sempliċi, b'mod sempliċi. Hawn pharma boxes li huma bħal vending machines u tista' tmur tixtri sew jekk mhux pregnancy test, sew jekk mhux kontraċettivi, anki mediċina oħra li tsib over the counter għal uġieħ ta' ras. Dawn huma affarijiet sempliċi li nistgħu nimplementaw f'pajjiżna b'aktar preżenza ta' pharma boxes u li jagħmlu il-ħajja iktar faċli, speċjalment f'Malta fejn is-sess u s-sess qabel iż-żwieġ huwa kkunsidrat tabu u għalhekk anki li tixtri kontraċettiv. Kien hemm li għalinna li issa ma jistax ikun li nkomplu għax il-farmaċiji hemm minnhom li minħabba l-kuxjenza ma jboħux il-morning after pill u speċjalment jekk ikollok bżonn nalħadd issib problema minn fejn se tixtri minħabba in-nuqqas ta' farmaċiji u naqbel magħhom ukoll. Il-bieraħ f'Għawdex stess, il-Prim Ministru ħabbar aktar konnettività f'Għawdex u bdew isemmu n-nies kemm huma proġetti tajbin, il-fast ferry, ir-reverse osmosis, issa semmew ukoll li jeħtieġ li jkollna żvilupp sostenibbli. Irridu li l-ambjent naturali ta' Għawdex jiġi protett. U għax in-nies qalulna dawn l-affarijiet u aktar, għall-Partit Nazzjonalista dawn kienu qed iċanfru l-gvern. Ma fehmu xejn. Taf xi tfisser li jekk ikun hemm huma fil-gvern attivitajiet bħal dawn ma jsirux għax f'għajnejhom ħadd ma jista' jikkritika lill-gvern. Opportunitajiet li stakeholders jaqsmu l-kritika u l-idejat tagħhom ma jkunx hemm. X'attitudni ta' superjorità, arroganza mill-oppożizzjoni aħseb u wara li ikunu fil-gvern. U din tiġri l-ħin kollu fil-Partit Nazzjonalista. Mela aħna nagħmlu diskussjoni sieħa fuq l-IVF u l-ħajja sesswali. U fil-Partit Nazzjonalista għax kandidata ittentat internament tgħidilhom fuq contraception ma tawx kasa u wasluha biex tirriżenja.
Għax fi kliema il-Partit Nazzjonalista staġnat fit-tmeninijiet. Kandidat ieħor għax faħħar il-proġett tal-Fasferi għalulu neħħi dak il-post minn fuq Facebook u kellu jitlaq ukoll mill-Partit Nazzjonalista. Diki għal-libertà tal-espressjoni. U jekk inti ma tħallix id-diskussjoni fiħdani, taħseb wara kemm ser tħallija fuq livell nazzjonali, fuq livell pubbliku. Kif tista' tejjeb il-politika tiegħek jekk ma tismax il-kritika. U għalhekk dik id-differenza bejn iż-żewġ partiti, bejn aħna u bejn huma. Aħna miftuħin għall-idejat, aħna miftuħin għall-kritika kostruttiva, aħna miftuħin għad-diskussjoni. U f'din il-konferenza attendew nies minn kull mixja tal-ħajja, attendew nies li probabbilment qatt ma vvutaw għall-Partit Laburista u jista' jkun li mhux ser jivvutaw għall-Partit Laburista, jista' jkun jivvutaw għall-Partit Nazzjonalista għal xi partit ieħor jew ma jħossuhom li mhumiex f'pożizzjoni, ma jħossuhomx li għandhom jivvutaw. Però they are welcome here. They are welcome li jaqsmu l-idejat tagħhom. Il-vot u ta' kull wieħed u waħda minna iżda aħna xorta jinteressana x'taħseb. Il-konferenza mhijiex xi eżerċizzju kosmetiku. Ridna li tkun eżerċizzju ta' onestà, għax l-onestà tfassal il-politika għall-preżent u għall-futur. U l-appell tiegħi llum huwa dan huwa dak li nistenna, li nkunu franki, onesti ma' xulxin u fuq dan il-livell nixtieq id-diskussjoni llum. Għalhekk nixtieq li tinfetaħ din il-konferenza, din is-sessjoni tal-konferenza tal-lum billi ngħidilkom aħna qegħdin hawn biex nisimgħu. U dan il-gvern għandu l-kredibilità li mhux biss jisma' iżda li jwettaq. U għalhekk il-kontribut ta' kull wieħed waħda minnkom importanti ħafna. Grazzi. Grazzi lil Ramona Attart, il-President tal-Partit Laburista tal-ftuħ tagħha f'din l-attività. Xi ħaġa sinonima li qed issir f'dawn l-attivitajiet hija li l-politiċi qegħdin jieħdu pass lura u qegħdin jitkellmu n-nies. L-imsieħba soċjali intom li qegħdin hawnhekk preżenti, propju llum ser inkunu qegħdin nagħmlu hekk. It-tema hija s-saħħa, għandna diversi infermiera, tobba, kirurgi, esperti fil-qasam tas-saħħa li ser ikunu hawnhekk magħna u ser jagħmlu l-interventi tagħhom. Xi ħaġa li għamel il-Gvern tul il-pandemija kienet mhux biss illi nefaq il-flus, nefaq il-miljuni sabiex jipproteġi ħajjet in-nies, però pari passu parallel ma' dan xorta waħda baqa' għaddej bl-investiment illi sar ġewwa l-Isptar Mater Dei. Investiment illi naturalment iħalli impatt fuq il-ħajja tan-nies. Biss iftakar anke il-Prim Ministru matul iż-żmien tal-pandemija jinawgura tamir teknoloġiku ġdid, tamir mediku sabiex jista' itejjeb il-ħajja tan-nies. U ħanibdew id-diskussjoni bl-interventi tagħna billi nitkellmu ma' Mr. Curtin Sant li huwa kirurgu ġewwa l-Isptar Mater Dei. Mr. Sant, nħalli fidejk sabiex tgħidilna l-impatt tanġibbli, l-impatt konkret illi ħalli tamir mediku fuq il-pazjenti ta' kuljum. Deputat Mexxej, President, Sinjuri, grazzi ta' dil-istedina. Nixtieq nitkellem fuq żewġ punti. L-waħda hija l-isport. L-isport, jiġifieri matul il-pandemija xorta baqgħu n-nies baqgħu attivi u għal ħafna snin l-isport dejjem ingħata għaż biss kien hawn dipartiment għalih. Għazbis kienaw għarfien, ħadd ma juħsiebu, kienaw tista' tgħid jiġifieri l-atleti u l-isportivi tagħna sta professjonisti jew mhumiex. Konna narawhom fi kliniċi mhux speċjalizzati. Illum il-ġurnata tista' tgħid bi pjaċir ngħid li elevajnieh jiġifieri fid-dipartiment interdepartmental u għandna tista' tgħid żewġ konsulenti ġodda illi huma in sports medicine. So mixin il-qudiem fil-investiment ta' riżors uman. Fadal biss, ovvjament, l-atleti tagħna illi ovvjament infakkar illi xatt sportiv illi iweġġa għandu bżonn il-kura speċifikali, imma għandu bżonn il-kura in a timely manner, fis-sens illi inti titterġa' tibathom lura għall-isport mill-iqsar żmien possibbli. U allura importanti dawn il-kliniċi speċjalizzati li nkomplu nżiduhom u nsaħħuhom. U diġà tinsaħħuhom anzi fil-investiment fil-riżors uman, fis-sens li fizioterapisti u podologists li huma abbinati ma' dawn il-kliniċi, kif ukoll it-tagħmir li qed intuhom. Ħansemmi ħaġa waħda biss, pereżempju hija l-PRP machine li għandna, PRP biex ma nidħolx ħafna fid-dettalji huma injection speċifika għall-infjammazzjoni madwar it-tendons u ligaments illi dawn isibu ħafna fl-atleti u tajjeb illi kif qed niżviluppawha inkomplu niżviluppaw ma li għandna. Fid-dipartiment tagħna tal-ortopedija pereżempju, diġà ma kienx biżżejjed żidna
another theater, zidna theater ieħor għall-affarijiet li huma ta' emerġenza. Allura llum il-ġurnata dak li jkun iweġġa' jew kollu xi ksur jew affarijiet hekk jinqeda b'operazzjoni min ikollu bżonn operazzjoni jinqeda iktar malajr. Infakkar ukoll ir-riżors uman li kien investit fih tul dawn l-aħħar snin illi permezz tat-taħriġ li għamilna kemm Malta u kemm barra minn Malta qed noffru kura aħjar lill-pazjenti Maltin. Jiġifieri dak kollu li tallimna tista' tgħid matul dawn is-snin qed noffruh lill-pazjenti tagħna. Perfetti maħniex, nistgħu mmorru ħafna l qudiem, nistgħu nimpruvjaw il qudiem imma din l-umiltà illi narfu li aħna maħniex perfetti, li aħna narfu fejn nistgħu nimpruvjaw, illi ġalek tibqa' tinvesti biex tmur il qudiem. Kif appena tgħid isma' aħna sirna l-aħjar, is-servizz jistaġna u ma jibqax jiġġedded. It-tieni punt li nixtieq insemmi huwa il-pandemija, qegħdin f'nofs pandemija tista' tgħid żgur li għadha m'għaddietx minn warajna, pandemija li tallimna ħafna dwarha, tallimna ħafna, tallimna li nimxu max-xjenza pereżempju, li mhux infajru il-miżuri kif jidrilna, kif biex nintoġbu, tallimna d-disciplina. Imma tallimna wkoll illi għandna bżonn servizz tas-saħħa. Għandna bżonn iktar importanti servizz tas-saħħa li huwa tajjeb, li huwa b'saħħtu. Għax dak li kellna bżonn. U fl-opinjoni tiegħi in-nies, ir-riżors uman huwa l-pedamenti tal-servizz tas-saħħa. U hawnhekk wera s-servizz tas-saħħa li għandna servizz tas-saħħa reżiljenti, servizz tas-saħħa li laqa għal kull sfida li kellna. Laqa għal prattikament dak kollu li kien hemm bżonn. U żgur grazzi għan-nies mill-kbir saż-żgħir illi taw kull ma setgħu biex il-frontliners kollha biex ikollna servizz tas-saħħa illi jixraqilna. U qegħdin fiex qegħdin ħabba dawn it-tip ta' nies. Nirringrazzjahom minn hawnhekk, anzi inkomplu nissapportjawhom. Biex verament inkomplu nieħdu ħsieb is-saħħa tan-nies ta' Malta u kollha. Nirringrazzja lil kulħadd. L-aħħar ħaġa hija inkomplu ninvestu f'dan ir-riżors uman, ninvestu tajjeb fil-makkinarju, fil-spazji, imma riżors uman fejn kellna bżonn sibnieh. U dak huwa li fejn għandna bżonn inkomplu ninvestu għaliex in-nies u l-pandemija wriet illi kellna l-kapaċitajiet kollha neċessarji across all the boards. Thank you. Grazzi, Mr. Sant, tal-intervent tiegħek. Kif għamilna l-bieraħ ġewwa Għajn Siela m'għawdex bis-sem tal-Prim Ministru fejn kif aċċennajt anke fil-bidu ta' din l-attività, il-politiċi qegħdin jieħdu pass lura. Infatti Daniel kif ukoll Ramona ser ikunu qegħdin hawnhekk matul din il-bqija tal-attività jissimgħu l-ħsibijiet ta' dawk kollha li huma parteċipi f'din id-diskussjoni. Il-kelma investiment u l-kelma saħħa naturalment imorru flimkien. Għaliex investiment fis-settur tas-saħħa żgur li qiegħed iqarreb aktar is-servizz soċjali wkoll lejn iċ-ċittadini Maltin u Għawċin. Se nkunu qegħdin nintaqgħu issa ma' Naomi Kakija, kandidata wkoll fisem il-Partit Laburista l-elezzjoni ġenerali li jmiss, se nkunu qegħdin nisimgħu minn għandha dwar x'impatt iħalli meta Mr. Sant tkellem dwar l-investiment li qed isir dan l-impatt fuq iċ-ċittadini. Kif qiegħed jinħass? Nixtieq nisma' minn Naomi wkoll minħabba li hija kandidata ċertament li qiegħda tintaqa' man-nies u tisma' x'impatt ikun hemm minn dawn l-investimenti li qed nitkellmu dwarhom, x'titjib nistgħu nagħmlu fis-settur tas-saħħa. Naomi. Grazzi ħafna Wayne. Kif qed tajjeb fl-introduzzjoni tiegħek Wayne, fl-aħħar xhur waqt illi l-pajjiż kien iffukat, kien qegħdin ninvestu dak kollu li kien hemm bżonn biex inkunu kapaċi nilqgħu għall-pandemija. F'pajjiżna baqa' għaddej investiment bla preċedent fl-infrastruttura tas-saħħa. U forsi illum nifhmu aħjar kemm hi kruċjali illi ikollok sistema tas-saħħa robusta, kemm importanti illi r-riżors uman tiegħek, illi l-workforce tiegħek jopera f'sistema tas-saħħa illi hija flessibbli, illi hija kapaċi tilqa' għal bżonnijiet tal-ġurnata. U rrid infakkar x'inhu għaddej għaliex qegħdin nagħmlu passi ta' ġgant f'dan is-settur. Ibda biex dan il-gvern ħajtina blokka ġdida tas-servizzi tal-outpatients, investiment ta' iktar minn 170 miljun euro, investiment li ħajbiddel l-aspettattivi tagħna mis-servizzi tal-outpatients. Fuq livell ta' komunità mbagħad dan il-gvern telaq bi pjan ambizzjuż biex f'kull belt u f'kull raħal f'Malta u Għawdex ikollna
il-servizzi tas-saħħa iktar viċin tal-komunità. Qed naraw sensiela ta' bereġ, sensiela ta' ċentri tas-saħħa illi qegħdin jiftu għall-ewwel darba jew li qegħdin jiġu renovati. Fuq skala ikbar, mbagħad dan il-gvern se jtina l-ewwel ċentru tas-saħħa reġjonali għandna wieħed ħajkun fil-Raħal Ġdid u ieħor fit-Tramuntana ta' Malta. U fis-saħħa mentali wkoll kellna bżonn u għandna bżonn investiment fl-infrastruttura fis-saħħa mentali l-koll nistgħu naqblu. Dan il-gvern wedna li ħajtina sptar ġdid għas-saħħa mentali u dan il-proċess għaddej ukoll bħala parti minn strateġija holistika dwar is-saħħa mentali. Għaliex biex il-pazjenti tagħna mhux biss intuhom is-servizzi tas-saħħa b'xejn, imma servizz effiċjenti u tal-għoli kwalità titinvesti, taħseb għalih u trid tkun tħobb lill-poplu tiegħek. Ma ninsewx illi l-investiment fl-infrastruttura tas-saħħa mhux dejjem kien priorità. L-isptar Mater Dei dam kważi 20 sena biex wasal għand il-poplu u meta wasal, ejja ngħidu li llum il-ġurnata rridu nħarsu lilin minn dan l-isptar biex naqbdu l-bżonnijiet tal-popolazzjoni tagħna. U llum narfu illi l-investiment tal-infrastruttura ma jridx igawdih biss il-poplu llum, imma jrid ikun sostenibbli biżżejjed għal ġenerazzjonijiet ta' warajna. Però ma nkunx fimt l-iskop ta' din il-konferenza jekk niġi hawnhekk u nitkellem biss fuq dak li għamilna tajjeb. Irrid nitkellem fuq x'nistgħu ntejbu. U bħalma qegħdin inresqu s-servizzi tas-saħħa iktar viċin tal-komunità, l-istess nixtieq nara bis-servizzi tas-saħħa sesswali. Semmietom ukoll Ramona fl-introduzzjoni tagħha. Irrid nara li dawn is-servizzi joħorġu minn Mater Dei u jibdew jingħataw jekk jista' jkun miċ-ċentri reġjonali tagħna fejn wieħed ikun jista' imur u jaraħ xi ħadd mingħajr telf ta' żmien u ma nistax nisħaq biżżejjed l-importanza ta' l-aċċess ta' dawn is-servizzi u l-edukazzjoni, speċjalment issa illi l-età tal-kunsens hija 16-il sena, hemmhekk ir-responsabilità tagħna żdiedet. U fl-aħħar snin f'pajjiżna esperjenzajna ħafna tibdiliet soċjali, imma ma rridx ngħid you love you, però f'pajjiżna dan is-suġġett baqa' tabu. U fejn għandek tabu, għandek il-biża', għandek il-miżinformazzjoni, għandek l-istigmas u wis probabbli ħajwaslek għal problemi soċjali oħra. U ejja nibqgħu naraw illi nwasslu informazzjoni li mhix biss fatwali imma realistika u mhux biss għaż-żgħażagħ imma għas-soċjetà kollha. U rridu nbidlu l-approach tagħna fuq dan is-suġġett. Ejjew nibdew nitkellmu fuq is-saħħa sesswali bħala fattur importanti għal well-being tagħna. Iżda qabel xejn nemmen illi għandna nkunu kommessi illi nqisu l-aċċess għal kontraċettivi u jew il-morning after pill bħala essenzjali, nifhmu illi mhux kull kontraċettiv jagħmel sens għal kull mara. Naf li hemm ħafna nisa illi jafu x'qiegħda ngħid u qiegħda ngħid hekk għaliex hemm ħafna nisa li naf li għaddew minnha. U għalhekk irdu nħarsu lejn l-aċċessibilità ta' firxa iktar wiesa ta' kontraċettivi. U għax nemmen li huma essenzjali, nemmen ukoll illi wasal iż-żmien illi l-għażla informata tal-mara fuq dan is-suġġett gwidata mit-tabib tagħha għandha twassal biex il-kontraċettiv tal-għażla tagħha jingħatala b'xejn. Raġunijiet soċjali jew ekonomiċi m'għandhomx jimpedixxu l-aċċess tal-kontraċettivi għall-mara. Hemm bosta punti oħra nistgħu niddiskutu fuq dan is-suġġett, però l-istrateġija għas-saħħa sesswali tagħna għandha tinkludi wkoll firxa iktar wiesa fis-soċjetà tagħna, il-komunità LGBTQ, nies b'diżabilità. Nista' nibqa' għaddejja hemm ħafna punti x'nista' nsemmi kollha huma importanti. Naf li dialogu beda, ejja nkompluh, ejja nxamru l-kmiem u nkomplu track record tajjeb ħafna li għandna fis-settur tas-saħħa f'dan is-suġġett ukoll. Grazzi, Naomi, tal-ħsibiet li samt magħna. Il-bieraħ id-diskussjoni ċentrali li ddominat ġewwa Għajnsiela M'Għawdex kien l-ambjent. Ser norbtu l-ambjent mas-saħħa, ma nistgħux nitkellmu dwar is-saħħa u l-impatt il-kwalità tal-ħajja tagħna jekk ma nħarsux lejn id-deċiżjonijiet taqlin li qed jieħu l-Gvern fisimna. Tajjeb nirrimarkaw ukoll li l-Prim Ministru Roberta Bela ftit tal-jimilu kien propju barra minn xtutna ġewwa Aten il-Greċja fejn it-tibdil fil-klima l-ambjent iddominaw parti mill-aġenda tad-diskussjoni. Magħna għandna lill-Professur Stephen Mantfert u nixtieq nirringrazzjah tal-li qiegħed hawnhekk magħna u nara bil-preżenza tiegħu wkoll. Profs, il-mistoqsija li xtaqt nagħmellek hija kemm importanti li nibqgħu nieħdu deċiżjonijiet għaqlin fejn jidħol is-settur tal-ambjent
sabiex ikonna ħajja iktar ġusta, iktar tajba li nistgħu ngħixu fiha, speċjalment fejn tidħol is-saħħa tagħna. Grazzi tal-istedina. Kif qed tgħid inti, l-ambjent għandu ħafna x'jaqsam mal-ispeċjalità li għandi x'naqsam magħha jiena li hija s-saħħa respiratorja. Aħna diġà għandna kellna ir-rekord ħażin li għandna l-iktar ammont ta' tfal ażmatiċi fil-Mediterran u kważi fl-ewwel kwart tal-league table tad-dinja u di għandha żgur x'taqsam mal-ambjent kemm ta' barra u kemm ta' ġewwa. Diġà qed naraw differenza minn meta il-fuel li ntuża fil-power stations tagħna tbiddel u qed nisperaw li l-affarijiet imorru għall aħjar meta eventwalment anki il-power station tinqaleb għal gass. Qed naraw ukoll differenza fejn qed jinqasmu l-emissions. U nħossu li dawn l-affarijiet imorru għall aħjar. Affarijiet bħal enerġija alternattiva, solar panels, electric cars, junctions ta' toroq li twessaw, naqsu fejn il-karozzi ridu jieqfu u jħamġu. Nafu li hemm problema kbira ta' mart respiratorju madwar il-port u ħadd gost li ħajkun hemm il-shore to ship, ħadd tagħmel differenza kbira perswas. Biss ukoll hemm affarijiet oħra x'irdu nagħmlu. Aħna wieħed irid jiftakar li l-ambjent ta' barra huwa importanti ma' ħafna min-nies jgħaddu ħafna żmien fl-ambjent ta' ġewwa u aħna naraw pereżempju l-tfal jgħaddu ħafna żmien fl-iskejjel u nħoss l-iskejjel ġodda u anke skejjel li qegħdin hemmhekk jista' jsirilhom ħafna affarijiet biex jirranġaw, pereżempju fil-ventilazzjoni fejn jinbnew. Ħaġa oħra li nħoss li l-ambjent għandu jitranġa ġewwa huwa li ma nħossx li hemm leġislazzjoni qiebsa biżżejjed u nfurzar biżżejjed fuq tipjib. Biss aħna l-ambjent importanti li tara li inti tippreveni, biss naħseb li saru ħafna passi mill-Dipartiment u mill-Gvern f'affarijiet li diġà qed inħossuhom speċjalment ġol l-Isptar Mater Dei. Fil-Dipartiment li qiegħed fih jien, Dipartiment Respiratorju, pereżempju fl-aħħar 6 snin laħqu 5 konsulenti, iktar mill qatt kien hemm qabel. 5 konsulenti li ġew trejnjati barra, ibbekkjati mill-Gvern, li ġabu expertise u mħabba fihom shrine equipment bħal pereżempju endoscopic ultrasound li issa qed jagħmel differenza u qed jiġi rifless fejn qed naraw każijiet ta' lung cancer li nfakkar li huwa l-iktar cancer erriedi fl-irġiel u anki fin-nisa u qed naraw differenza. Qed naraw differenza wkoll fit-trattamenti ġodda li daħlu f'dawn l-aħħar ftit snin. Pereżempju qed nitkellmu fuq il-lung cancer, ħafna chemotherapy ġdid, ħafna affarijiet ta' investigazzjoni li again qed jagħmlu differenza. Rajna qabża kbira fil-kwalità tal-ħajja ta' nies li jbatu bis-cystic fibrosis. Tkellimhom għadni kif kellimt il-xatt dalgħodu għalli miraklu, bidlet ħajti. Inhalers ġodda li użajna pereżempju f'nies li għandhom chronic obstructive air disease. Biss dan mhux biżżejjed qed nitkellmu anki għal nies li m'għandhomx mard daqshekk komuni, kważi wasalna fit-trattamenti għal pulmonary fibrosis għal nies li għandhom ażma qawwija. Ħafna nies jgħidu dawk huma ftit, imma għal dak il-bniedem u għal ta' madwaru dan ifisser ħafna. Ġri apparti l-ambjent aħna rridu naraw li l-affarijiet li qed isiru l-isptar qed jagħmlu differenza. L-aħħar nispiċċa il-miżuri li kienu saru wkoll fil-pandemija ġol l-isptar. Nibdew mill-impjegati stess. Aħna kellna tobba li kienu qed jaħdmu f'pajjiżi oħra, ġew lura u baqgħu ċċassati bl-affarijiet li kellna aħna pereżempju fil-PPEs, il-Personal Protection Equipment. L-affarijiet li konna qed nagħtu lill-pazjenti tagħna. Il-vaccination rates li għandna. Ġri aħna daw ta' għajra u nħoss li għal pajjiżi oħra u nħoss li qed jagħmlu impenn kbir fis-saħħa respiratorja tal-pajjiż. Thank you. Grazzi lill-Professur Montfort, is-sabiħ ta' attivitajiet bħal dawn huma propju illi nisimgħu aktar ħsibijiet ta' kif nistgħu nġeddu lil pajjiżna il qudiem. Fi kliem il-Prim Ministru stess il-bieraħ ġewwa jinsielem punt illi laqatni lili kien meta qal li sabiħ li niċċelebraw is-suċċessi, inħarsu lejn il-kisbiet li għamilna, però kemm hu isbaħ issa li nisimgħu dwar kritika kostruttiva ta' kif nistgħu ntejbu il-pajjiż tagħna. Se nkunu qegħdin nitkellmu issa ma' Lara Azzopardi li hija infermiera, hija wkoll attriċi u ilha għal dawn
l-aħħar snin taħdem ukoll fil-qasam tal-kura tal-kanċer, żgur li tiltaqa' ma' diversi pazjenti li titkellem magħhom, tgħaddi mill-esperjenzi magħhom. Lara, l-mistoqsija tiegħi hija is-suċċessi li għamilna fil-qasam tal-kura tal-kanċer, però issa x'inhija triq il quddiem. Grazzi ħafna Wayne, nsellem lilkom kollha hawnhekk kif ukoll dawk kollha li qegħdin iseguna. Jiena qiegħda hawnhekk biex nitkellem fuq il-perspettiva ta' infermiera. Naturalment, is-suġġett huwa l-onkoloġija, speċjalizzazzjoni li aktar ma jmur aktar qiegħda tavvanza hawnhekk f'pajjiżna. Bla dubju ta' xejn qegħdin nitkellmu fuq dawk il-persuni li huma l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà tagħna. Bħala infermiera fil-fatt għattajt ħafna xi ftit twal ma' pazjenti, il-jieli, ġranet, fejn stajt ngħix magħhom ukoll il-vjaġġ ta' din il-marda kifra. Ħafna drabi provajt inżomm ħafna milli nxarrab il-komplement ta' wiċċi midmuħ. Ġranet oħrajn fejn laqas biss kelli kliem fid-dizzjonarju ta' moħħi biex nipprova nsib wens għall-pazjent li kelli qudiemi. Biss però dejjem provajt insib il-kliem xira, il-kliem adattat biex kemm jista' jkun nipprova nkun pożittiva. Il-bażi tal-umanità hija fil-fatt il-moralità. U x'inhi din mingħajr ma jkollna is-saħħa tagħna li qiegħda incheck, is-saħħa tagħna li hija tajba, fil-fatt mingħajr saħħa m'hemmx serenità. Id-dijanjosi, speċjalment meta qed nitkellmu fuq l-onkoloġija, qed iġib magħha element ta' disperazzjoni. Il-biża li aħna ma nafux x'inhu ġej fuqna. Nistgħu nimmaġinaw naħseb kollha kemm aħna għandna l xi ħadd li nafu li għadda minn dil-marda irridija u jiena bħalissa rġajt dħalt lura f'dan id-dipartiment il-fatt li għandi tzija tant għażiża lija li bħalissa għaddejja minn dan il-vjaġġ. Allura naturalment meta għandna tim ta' speċjalisti daqshekk bravi hawnhekk f'pajjiżna u vera għandna biex niftaħru bihom, il-fatt li il-pazjent meta jkun involut f'dan il-vjaġġ u qegħdin infermuh x'inhu jiġri, x'ħajjiġri mit-trattament, x'ħajkun qed jagħmel it-trattament, x'ħajkun qed jistenna, hemmhekk naturalment ħankunu qegħdin ngħinu biex innaqsu ftit il-biża', innaqsu ftit mill-ansjetà ta' din il-marda u ngħinuhom sabiex jgħixu il-vjaġġ li hija unika għal kull individwu fejn tidħol l-onkoloġija. Rajna ħafna avvanzi fl-onkoloġija bla dubju ta' xejn. Mill-2013 fil-fatt ġie inawgurat iċ-ċentru Sir Anthony Mamo. U minn hemmhekk ġie inawgurat ukoll id-direttorat tal-Cancer Care Pathways, il-kunċett ta' Nurse Navigator System. Illi dan beda jeżen in-nuqqasijiet f'dawn id-dipartimenti sakemm eventwalment illum il-ġurnata l-infermiera qegħdin jipprovdu servizz li huwa professjonali għax għandi ħafna noti xi ngħid. U huma personalizzati wkoll għal dawn il-pazjenti. Iċ-ċentru Sir Anthony Mamo joffri servizz li huwa impeccabbli, bla dubju ta' xejn. Però hawnhekk huma s-suġġerimenti tiegħi li tmur lura l-mistoqsija li għamilli wej. Hija ħasra kbira li dan id-dipartiment ma joffrix dipartiment ta' emerġenza. Sistema ta' admissions li jkun jista' jilqa' l-pazjenti barra mill-ħinijiet tal-isptar. Fil-fatt dawn il-pazjenti, jekk forsi tafu xi ħadd intom diġà, u forsi waqt il-pandemija stajt ninnuta ħafna iktar li jmorru fil-dipartiment tal-emerġenza eżistenti li għandna bħalissa m'iniex ngħid li s-sistema mhijiex tajba hija tajba ħafna, però tinħass in-nuqqas li dawn il-pazjenti għandhom ikollhom unit speċjalizzat fejn jilqa' l-pazjenti li huma akuti kif ukoll dawk kollha li huma paljattiva. Bla dubju hemm ħafna fejn wieħed jista' iżid, fejn wieħed jista' ikollu servizz tajjeb, nafu illi il-problema hija n-nuqqas tal-istaff. Dejjem kienet. L-infermiera, l-laboratorju, riċerka, dejjem kienet problema sfortunatament aktar persuni għandhom jiġu inċentivati, motivati sabiex jersqu iktar lejn din il-professjoni li tant hija sabiħa u tant tagħti lil kura u s-servizzi tagħna biex inkunu nistgħu wkoll intejbu il-kwalità tagħna. Qabel l-2014, għalkemm il-mediċina kienet bażika, u kienet aċċessibbli, ħafna mill-mediċina speċjalizzata, avvanzata li għandna llum ma kienx teżisti dak iż-żmien. Ma nistgħux ma nsemmux l-għajnuna tal-Community Chest Fund u bosta NGOs oħra wkoll li kollha jagħtu xogħol impeccabbli biex nagħtu servizz holistiku għall pazjenti tagħna. Il-National Cancer Platform fil-fatt taqgħad 16 il-NGO, 16 l-organizzazzjoni li flimkien jikkollaboraw biex jagħtu servizz li huwa sostenibbli. Riċentament ukoll rajna il-pjan ambizzjuż tal-kompless hospice li ħajkun qed jilqa' pazjenti b'kura paljattiva wkoll.
Skont professjonisti fil-qasam tal-onkoloġija jgħidu illi 40% ta' dan il-mart huwa prevenibbli. Il-prattika li normalment bħalissa qiegħda tintuża hawn Malta huwa permezz ta' CT scans, MRIs, u ovvjament ħafna riżorsi oħrajn, però ħafna mill-ispeċjalisti tagħna daqsxejn ta' dibattitu għaddej bħalissa li l-mezzi radioloġiċi mhumiex biżejjed. U fil-fatt bħalissa tim ta' riċerka mill-Università ta' Malta qegħdin jaħdmu fuq proġett illi jidentifika il-kanċer mill-bidunet. Iġifieri minn stadju bikri li eventwalment ikun jista' iwassal għall-iżvilupp ta' kura effettiva u l-kanċer illum il-ġurnata qiegħed jiġi karatterizzat. Ġifieri hemmhekk nistgħu naraw ukoll illi x'tip ta' kanċer ħajinfirex u dak li ovvjament ħajtratta t-terapija li ħanatu il-pazjenti tagħna. Il-monitoraġġ kontinwu dan huwa kruċjali kif kulħadd jaf. Għandna ħafna inċentivi, għandna ħafna programmi wkoll, imma speċjalment għal dawk kollha li qegħdin iseguna bħalissa ħebib tiegħi, inuk li konna l-inċentivi jekk aħna maħniex ħan ikkollaboraw u mmorru nagħmlu l-screening li huwa neċessarju fil-fatt il-gvern qiegħed jgħin ħafna fis-sistema tal-screening u issa qed tingħata wkoll il-vaċċin tal-HPV wkoll. Il-pajjiż qiegħed javvanza ħafna, speċjalment fejn tidħol innovazzjoni, imma dejjem hemm iktar ir-rwol u lok ta' avvanz. Eżempju ta' dan huma il-testijiet ġenetiċi. Tistgħu timmaġinaw pazjent li jkun beda l-kimoterapija, jeżisti test li jmur jagħmel permezz tad-demm u hemmhekk hu jkun jaf eżatt il-kimoterapija u x'tajjeb għalih u x'ħajjaħdem biżżejjed ħankunu qed nirbħu ħafna ħin. Ġifieri dan huwa trattament personalizzat u nemmen li l-gvern għandu jħares lejn trattamenti bħal dawn. Suġġetti ieħor li huwa importanti ħafna li nsemmi bla dubju ta' xejn il-formularju tal-mediċini. Dan huwa proċess twil ħafna. Numru ta' pazjenti qegħdin jiġu naturalment isir studju fuqhom, hemmhekk qegħdin naraw ukoll li huma dawn il-pazjenti li jistgħu jidħlu fil-formularju tal-gvern u jieħdu il-mediċini b'xejn. Grazzi għall Community Chest Fund li fil-fatt uħud minnhom ikunu qegħdin jgħinu għal dan is-servizz ukoll. Però nemmen li għandu jkun hemm iktar direct orders biex ma nkunux nistgħu nistennew għal dawn il-mediċini biex jinxtraw. Fil-fatt, fuq nota pożittiva riċentament rajna li cystic fibrosis ukoll għalkemm kien hemm ftit pazjenti wkoll, però ħarġu il-fondi għaliha. Dalwaqt nispiċċa għandi żewġ punti importanti qabel ma nagħlaq. Xi ħaġa li tinħass ħafna fid-Dipartiment tal-Onkoloġija fil-fatt meta kont qed nitkellem ma' kollegi ħbib tiegħi kienet li urew ix-xewqa li jkun hemm unit speċjalizzata apposta fejn tidħol l-onkoloġija illi aħna nkunu nistgħu nsegwu anke ma' barra minn Malta. Ir-riċerka li tkun qed issir biex aħna nkunu nistgħu nibqgħu fuq il-protokoll ma' barra minn hekk il-pazjenti tagħna Maltin ikunu jistgħu wkoll jieħdu sehem fi trials ma' barra minn Malta. Hekk ukoll aħna mbagħad ikollna pjan ta' kura aħjar. Apart il-fatt li tant ikunu busy il-tim holistiku tagħna, tim multidisciplinarju kieku jkun hemm unit biss li jħossib dik, ikun ħafna aħjar fuq kulħadd. Ħalli jkun jista' kulħadd jagħmel xogħlu kif suppost. Mela, fejn tidħol il-kura, il-gvern irid iħares lejn sistemi ġodda u jkunu aktar faċilitati. Punti ieħor li xtaqt insemmi fil-fatt. Barra minn Malta din hija prattika li diġà teżisti, għaddejja sew. Ħafna mill-pazjenti qegħdin jieħdu il-kimo mid-dar permezz ta' pompa. Borża illi tidħol direttament fil-pazjent u jieħdu il-kimo mid-dar. Din tkun qed tiffaċilita wkoll għal fatt li aħna qed ikollna s-sodot tal-onkoloġija tagħna dejjem okkupati. Għal fatt ukoll li ċertu pazjenti ikollhom bżonn sptar, pazjenti b'kura paljattiva, kanċer kroniku akuta, dak il-każ allura ma ndaħluhomx fis-swali ta' Mater Dei ikollna biss is-sodot available ukoll fl-onkoloġija. U hemmhekk qegħdin naraw ukoll effiċjenza fil-komunità tagħna. L-aħħar punt u nagħlaq hawnhekk fil-fatt f'pajjiżi barra minn Malta wkoll għal minnu familjari mal-kanċer tas-sider u il-trattament il-Herceptin, din qiegħda tingħata wkoll permezz ta' seringa li tingħata fix-xaħam ġifieri bħalma nagħtu l-insulina, qed tingħata id-dar. Nifhmu illi hemm spiża marbuta magħha, imma fl-aħħar mill-aħħar din qed toħloq ukoll turnover ġoswali tagħna mal-pazjenti tagħna u qed toħloq ukoll kumdità fit-tim holistiku.
Nixtieq nagħlaq billi ngħid li fuq nota pożittiva meta Malta tħares lejn pajjiżi oħrajn fid-dipartimenti tal-onkoloġija meta tiġi komparata, aħna qegħdin fost l-aqwa għal dawk illi jgħixu aktar wara li jiżviluppalhom il-kanċer. Din hija wisq sabiħa illi s-survival rate tagħna hija impeccabbli. Fost l-ogħla rati fil-fatt dawn kienu reġistrati tal-lukimja fit-tfal, kanċer fil-prostata u il-kanċer tas-sider. Nagħlaq billi ngħid li l-kwalità ta' kura speċjalizzata superjuri dejjem għandha tkun ta' priorità għal pajjiżna, għal daqstant ovvjament, il-prevenzjoni tal-mart. L-Istat għandu jkun responsabbli għal kull ċittadin li jieħu dritt għal servizz ta' kura effiċjenti b'mezzi teknoloġiċi avvanzati u għal livell bl-aħlas tul ħajtu kollha. Grazzi. Grazzi, Lara, ċertament li tirrifletti wkoll il-ħsibijiet mhux biss tiegħek imma ta' faxxa wiesa ta' nies u nistgħu nġeddu Malta flimkien billi naġixxu fuq dawn il-ħsibijiet li qsamt magħna. L-intervent li jmiss issa se neħdu forma pjuttost ħarira żgħira differenti għaliex se nkunu qegħdin ninaqdu b'mod virtwali mad-Deputat Prim Ministru u l-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn li ser ikun qed ikellimna wkoll dwar l-aspett tiegħu minn dak li qegħdin niddiskutu hawnhekk dalgħodu ġewwa ta' qali. Insellmulek Deputat Prim Ministru Chris Fearn. U grazzi tal-li naqat magħna. L-investiment. L-investiment. Ekku. Xorta xtaqt li nkun preżenti għaw għad il-konferenza importanti u tant eċitanti nistanejt. U m'għandix dubju li għal-qalbek ukoll is-suġġett li qed nitkellmu dwaru. Infatti li xtaqt insaqsik jiena għaliex tkellimna dwar l-investiment, kellna bosta interventi li tkellmu dwar dan l-investiment konkret, investiment tangibbli. U stajna naraw il-koll kemm aħna li sar investiment ġewwa l-Isptar tal-Onkoloġija Serent Nemamo, kienet qed tirreferi wkoll li Lara ftit tas-sekondi ilu CT scanner ġdid b'investiment ta' €900,000 li bla dubju ta' xejn se jħalli impatt dirett fuq il-ħajja tan-nies. Dak huwa investiment wieħed, però mhuwiex iżolat. Nixtieqek taqsam magħna l-ħsibijiet dwar l-investimenti li qed nagħmlu bħalissa fil-qasam tas-saħħa u dak li qed nistennu wkoll għażmien li ġej. Iva, grazzi. L-ikbar investiment huwa l-investiment fir-riżors uman, fil-professjonisti tagħna, fit-tobba, fin-nurses, fl-ispiżjara, fl-allied health workers, għax dawn huma l-ikbar riżors li għandu l-pajjiż li dejjem ħarġna ta' nies. U llum qed nieħu pjaċir qed nisma' daw l-idejat friski li għandna fih dan il-Partit Laburista. Bista jkun ħadd ieħor ħejdilna kellna l-kritik. Mhux kritika, dawn huma idejat li ħerġin minn fost il-partit tagħna stess, idejat li jfisser illi għadna żgħażagħ. Għadna żgħażagħ f'ħsieb, għadna żgħażagħ bħala gvern, għad fadlilna ħafna x'nagħmlu, għad fadlilna viżjoni qawwija għall-futur illi għal snin li ġejjin ifisser illi ħankomplu nibdlu Malta flimkien għal ġid tal-pazjenti tagħna. Il-pandemija bidlet u qiegħda tbiddel id-dinja. Bidlet il-mod kif naħdmu, bidlet il-mod kif nitalmu. Lix li weħelta. Naturalment kellna problema teknoloġika, però nistgħu nkomplu bid-diskussjoni. Infatti ser ndur fuq Dr. Robert Xwiereb li huwa chairman tad-Dipartiment tal-Kardjoloġija ġewwa l-Isptar Mater Dei, il-kura tal-qalb bla dubju ta' xejn żgur illi tħalli impatt fuqna u hija ta' interess fuqna lkoll. Dr. Xwiereb, inħalli fidejk sabiex tkellimna dwar dan is-suġġett. Grazzi Wayne tal-invit. Naħseb għandi ħafna iżjed ħin issa għax waqt il-linja lura għandi iktar ħin għalija. Nibdow milli ngħidu għandna biex verament niftaħru bis-saħħa f'pajjiżna. Wieħed mill-miżuri li jirrifletti kif nisejra saħħa f'pajjiżna hija dak li jissejjaħ il-life expectancy. Xi tfisser life expectancy? Jfisser xi ħadd li jitwieled illum kemm jistenna li għandu jgħix. U fejn fil-sena 2000 il-life expectancy ġo pajjiżna kienet ta' 78 sena, illum il-life expectancy qiegħda il-fuq minn 82 sena. Ġifieri żidna bil-fuq minn 4 snin fl-aħħar ftit snin. Waħda mir-raġunijiet prinċipali li żdidna l-life expectancy żdiedet dan mod huwa proprju għax naqsu bin-nofs l-imwiet tal-qalb, kawża ta' mart tal-qalb.
U dan ġara sfrott il-teknoloġija ġdida li daħħalna fosthom interventi, irridu ngħidu hawnhekk interventi komplessi ħafna, bħal interventi fuq il-valvoli tal-qalb, nsejħu l-mitral clip, it-trick valve, qegħdin nagħmlu interventi fuq il-qalb billi nitlu minn ġol koxxa. Irridu nsemmu wkoll l-imaging, daħħalna imaging ġdid bħal CT coronary angiogram, stress echocardiography u l-cardiac MR. Cardiac MR huwa l-iktar mod dettaljat kif nistgħu neżaminaw il-qalb. U fejn qabel konna nibatu il-pazjenti tagħna Monza viċin Milan biex jagħmlu l-cardiac MR, illum qegħdin nagħmluhom ġol-isptar tagħna. Fejn qabel konna nibatu 20 fis-sena biex jagħmlu cardiac MR, illum qegħdin nagħmlu 24 fil-ġimgħa ġol-pajjiż tagħna ġol-isptar tagħna. So huwa sforz dan it-teknoloġija u wkoll investiment tal-magni kif ukoll fil-human resources. Ovvjament, biex tagħmel dawn it-tip ta' interventi u tip ta' imaging għandek bżonn mhux biss il-magni imma għandek bżonn l-esperti li jistgħu jieħdu ssieb dawn it-tip ta' kura. Irridu ngħidu wkoll daħlu servizzi ġodda u dawn kollu jgħinu biex inżidna il-kwalità tat-kura tal-qalb li għandna bħalissa. Dan rridu ngħidu wkoll li ġara fi żmien diffiċli ħafna. Kulħadd jaf li l-pandemija, il-COVID-19 pandemic, kienet l-ikbar kriżi li laqtet id-dinja mit-tieni gwerra mondjali. U fejn meta nitkellem mal-kollegi tiegħi barra minn pajjiżna jgħidu li isma' il-programmi tagħna kellna nwaqfuhom. Kellna waqfuhom għax tan daħluna pazjenti l-isptar fl-ITU u fis-swali li aħna kellna nifqu x-xogħol tagħna u mmorru nagħmlu x-xogħol ta' infermiera biex nieħdu ssieb il-pazjenti li qed jibgħatu bil-COVID. Aħna bil-maqlub. Fejn jidħol affarijiet bħal tavi x'inhi, tavi huwa fejn aħna nbidlu il-valv minn ġol koxxa, nitilha minn ġol koxxa u nbidlu l-valv. Fejn qabel kienu jsiru 8 fis-sena, is-sena l-oħra li kien is-sena tal-COVID għamilna 57 minn dawn it-tavi. 57 minn dawn it-tavi fi żmien il-pandemija, fi żmien li l-kollegi tiegħi kellhom iwaqfu l-programm tagħhom u meta ritornaw b'ritmu ħafna inqas maġġel milli kienu qabel. Imma dan ifisser li wasalna le, għatanna fejn nistgħu nimxu l-qudiem fejn nistgħu inġeddu. U nibdew billi waħda jridu nkomplu għaddejjin bil-proġetti li għandna. U għandna ġeġa ħafna proġetti f'moħħna. Għandna l-proġett li aħna nżidu teatru ieħor fejn nistgħu nagħmlu dal-interventi li ħajkun dedikat għall-elektrofisioloġija li tfisser nies li għandhom qalbhom taġġel nistgħu nikkurawhom billi bil-wires nikkuraw u naħarqu dawk il-postijiet li tigaġunaw li l-qalb taħrab taġġel fejn nistgħu nagħmlu dal-interventi komplessi fuq il-valvoli. Għandna proġetti fejn ħandaħlu r-robotika ġol kateterizmu, ġol sala ta' kateterizmu tagħna biex tgħinna biex nkunu iktar preċiżi fil-kura tagħna. Għandna proġetti tal-artificial intelligence, tal-home monitoring biex bekk aħna nistgħu nanalizzaw x'inhu jiġri lill-pazjent minn ġo daru minn ma jkollu għalfejn jiġi ġol isptar u nistgħu niċċekkjawh kull ġurnata, kull ħin. Però hemm iktar fejn nimpruvjaw. U punt li huwa ħafna l-qalbi huwa fejn jidħol il-mediċina b'xejn. Tajdu l-mediċina mhux b'xejn, il-mediċina hija b'xejn. Imma fil-kardjoloġija dejjem diħlin mediċini ġodda, innovattivi. U peress li huma innovattivi, allura daħlet ħafna riċerka biex joħorġu dal-mediċini ġodda, li jfisser allura meta joħorġu ikunu jqumu ħafna flus. U dawn huma available ġo pajjiżna, imma available għal out of the pocket. In-nies iridu immorru l-spiżerija u jixtruhom. U għet nsemmu mediċina tal-kura tal-qalb, għet nsemmu mediċina li raqqu d-dem minn flok il-warfarina, għet nsemmu mediċina li fil-fatt huma cost effective. Saru riċerka li turi li meta ndaħluhom fuq il-formularju, fil-fatt nkun qed nifrankaw. Qed nifrankaw għax il-pazjenti m'għandhomx għalfejn jiġu l-isptar, m'għandekx nurses jidru b'dem, m'għandekx għalfejn jitilfu mill-ħin tax-xogħol, m'għandekx għalfejn ir-relatives joqogħdu jieħduhom it-tfal tagħhom biex jieħdu test tad-dem jitilfu mix-xogħol. Allura l-ekonomija tal-pajjiż huwa fil-vantaġġ tagħhom li jkollhom dal-mediċini b'xejn fuq il-formularju. U dan huwa punt importanti li inħoss li għandu jiddaħħal fil-manifest tal-elezzjoni ġejja. Punt ieħor importanti huwa
li iva sejrin tajjeb ħafna fil-kura tal-qalb. Imma hemm bżonn nafsu iżjed fejn jidħol il-prevenzjoni tal-mart tal-qalb. X'qegħdin ngħidu? Sfortunatament għandna bżonn inbidlu il-kultura tagħna fejn jidħol id-dieta, l-eżerċizzju, it-tipjib u l-alkohol. Aħna nafu li 2 mill kull 5 imwiet huma kawżati minn dawn. U hawnhekk inħoss li għandu bżonn ikun hemm leadership importanti fejn jgħin sussidjar ta' ikel healthy bħal huwa ħaxix u frott, jekk hemm bżonn jiġu ntaxxati ikel ħażin bħal huwa dak ta' zokkor u ta' melħ. Ħalli niġu minn tal-qudiem mhux biss fil-kura tal-qalb imma anki fil-prevenzjoni tal-mart tal-qalb. Grazzi. Dr. Xwireb, grazzi tal-li qiegħed hawnhekk ukoll u lqajt il-stedina tal-Partit Laburista u qsamt il-ħsibijiet tiegħek. Ħadd pjaċir illi għalaqt bl-ikel ukoll illi nieklu għaliex propju minn hawn ftit minuti oħra ser inkunu qegħdin niddiskutu dan. Però wara problema teknika illi kellna se nerġgħu ninaqdu mad-Deputat Prim Ministru Chris Fern sabiex ikompli jaqsam il-ħsibijiet tiegħu dwar is-settur tas-saħħa. Grazzi mill-ġdid. Nittamaw li d-darba immorru naqra ħjar. Konna għedin nitkellmu fuq il-wara li qabel ma beda jitkellem bil-kollega Robert Xwireb illi ħabbiex ħafna illi smajtu wkoll. Fuq l-impatt għal ħalliet fuq il-mod ta' kif anka naħsbu anka nagħmlu l-politika tagħna l-pandemija. Il-pandemija li bidlet u qed tibdel ħsibijiet kollha madwar id-dinja. U nagħmlu ħażin jekk dat tibdil ma narfuħx u ma naġġixxux fuq. U ċertament u għed mill-ikbar dipartimenti u għed mill-ikbar setturi li kella impatt fuq il-pandemija kien il-Dipartiment tas-Saħħa, ma ebda dubju. Madwar id-dinja, ħankunu onesti, madwar id-dinja il-pandemija sabet il-maġġoranza, mhux is-sistemi tas-saħħa kollha mhux preparati għaliha. Ftit jew ħadd ma kien jippretendi ma kienet jistenna illi f'daw sentej li għaddew ħajkollna da rebus sħiħ madwar id-dinja dal-mikrobu il-firex u miss il-ħajja ta' kulħadd. Id-dinja kollha. Malta wkoll. Però Malta għax għandna sistema tas-saħħa u għax rabbejna u għax kabbarna u għax saħħaħna sistema tas-saħħa reżistenti u b'saħħitha u robusta fuq għal dawn l-aħħar snin għax għandna nies professjonisti li huma ta' kapaċità, inkluż nies li għandna f'dis-sala stess illi tikellmuna llum, illi kapaċi jaddattaw, kapaċi huma l-okkażjoni, Malta għamilna letteralment il-mirakli. F'temp ta' ftit xhur ftaħna 5 ITUs ġodda, bil-makkinarju kollu li hemm bżonn, bil-monitors, bil-ventilators, bis-sodod, bin-nies imħarġin, bin-nurses u bit-tobba mħarġin biex dawk il-pazjenti kollha illi kollhom bżonn il-kura fl-isptar tagħna bil-COVID jew mhux kollha tajnihom il-kura illi kien hemm bżonn. Ma kienx hemm u ma hemmx pazjent wieħed kemm damet il-pandemija illi ma ħax il-kura sal-livell illi kellu bżonn joħodha ġewwa l-isptarijiet tagħna. Mhux hekk ġara madwar id-dinja, f'ħafna sptarijiet madwar id-dinja anke sal-lum għadhom qegħdin isibu diffikultà biex ileħqu mal-każijiet tal-COVID. Aħna qomna l-okkażjoni, semmew il-PPEs, Professor Montfort semma l-PPEs li nfaqna il-ventilaturi, imma mhux biss fl-isptar tagħna, l-laboratorji, l-swabbing centers, il-vaccination centers illi għamilna madwar Malta Għawdex, illi daw kollha mżammuna biex nkunu nistgħu nleħqu mal-każijiet kollha tal-pandemija. U llum madwar id-dinja, ibda mill-laqda dinja tas-saħħa, għall-gvernijiet u organizzazzjonijiet madwar id-dinja, meta iridu juru eżempju ta' kif kellha u kif għandha tiġi immaniġjata l-pandemija, isemmaw lil Malta. Isemmu lil Malta. Dan għamilna unur kbir, mhux lili, imma l-servizz tas-saħħa kollu, l-pajjiż kollu, l-ċittadini Maltin u mawxin kollha, illi meta ġejna għassija tal-prova, is-servizz tas-saħħa tagħna għamel l-okkażjoni u minn qalbi nirringrazzja l-staff tagħna, l-professjonisti kollha tagħna tas-sagrifiċċji imma fuq kollox tal-kompetenza u tar-reżiljenza li juru matul dawn l-aħħar sena u nofs. Irrid ngħid illi però anke pajjiżna għandna fej il-pandemija ma ħallitx l-ebda effett fuq is-sistema tas-saħħa tagħna għal numru ta' xhur bħalma ġara f'ħafna pajjiżi oħra u bħalma għadu jiġri f'ħafna pajjiżi oħra
maħna għal numru ta' xhur. Tlifna minn numru ta' appuntamenti, tlifna minn numru ta' servizzi għax konna qegħdin nitfgħu riżorsi kollha biex inħejju lilna nfusna għall-pandemija. U issa għaddejjin minn perjodu intensiv dak li qed ngħidulu catch-up. Ġifieri rridu leħqu mal-operazzjonijiet li konna posponejna, mas-servizzi li konna posponejna, mat-testijiet li konna posponejna, mal-screening li konna posponejna. Ħafna minnu l-ħaqnieh u qed nilħuh. U jiena nagħmel l-appell tiegħi anke lill-stakeholders l-oħra, lill-unions, illum nifraħ illum l-MUMN li propju llum qed talqa' 25 sena minn mindu ġiet imwaffqa. Kieku ma kontx imsiefer ukoll illum kont se nkun qiegħed magħhom niftħu il-ċentru ġdid tal-MUMN. Però lilhom ukoll u l-unions l-oħrajn kollha. Nagħmel l-appell iż-żmien għadu mhuwiex faċli, qegħdin rridu nleħqu niġbdu lura nirkupraw lura dak li tlifna f'numru ta' xhur is-sena l-oħra. Qed jirna x'inna nagħmluh għax għandna staff li huwa kompetenti u li huwa dedikat, għandna bżonn il-kooperazzjoni, il-kollaborazzjoni ta' kulħadd. Jiena naf u ċert u konvint illi kulħadd ikkerid. Kulħadd għandu kwaħtu kburi ħafna, għandu pride kbira fis-servizzi li nagħtu u kollha flimkien nistgħu dak li konna tlifna matul il-pandemija nġibuh lura fi żmien qasir. Il-pandemija kellha stejjer ta' suċċess ukoll anke fl-Unjoni Ewropea fejn flimkien ma' pajjiżi membri stati oħrajn irnexxielna għall-ewwel darba fl-istorja tal-Unjoni Ewropea ninnegozjaw nixxu flimkien il-vaċċin. Kieku ma għamilniex hekk u kienet Malta illi bdiet jiena fi frar mhux ta' din is-sena, tas-sena l-oħra. Kienet laqasanna l-ewwel każ tal-COVID ġewwa pajjiżna. Kont mort inkellem il-Kummissarju tas-Saħħa tal-Unjoni Ewropea u ħeġġixta biex nagħmlu dan l-investiment flimkien bħala Unjoni Ewropea. Kieku ma għamilniex hekk, kieku il-vaċċin wasal ħafna wara f'Malta, għax l-ewwel kienu jieħdu l-pajjiżi l-kbar u mbagħad jieħdu l-pajjiżi żgħar. Hemm pajjiżi madwar id-dinja li għadhom laqqas laqmu 2% tal-popolazzjoni tagħhom. Aħna laqamna 1% u qed ngħinu pajjiżi oħrajn. Libja, issa qed ngħinu l-Kosovo, qed ngħinu l-Bangladesh. Iva, għax aħna għandna biżżejjed vaċċin għall-poplu Malti, għandna biżżejjed għall-booster u issa qed ngħinu pajjiżi oħrajn ukoll. U dan huwa suċċess li għamilna flimkien anke mal-kollegi tagħna Ewropej. U aħna nieħdu pjaċir illi aħna poplu Ewropew, pajjiż Ewropew illi mhux biss irridu noqogħdu għar-regoli tal-Unjoni Ewropea, imma wkoll naħdmu flimkien biex nieħdu l-benefiċċji illi aħna grupp flimkien illi aħna Ewropa maquda anke fejn jidħol il-kura tal-Mart. Ovvjament mhux il-COVID biss teżisti, jeżisti ħafna Mart ieħor u l-Gvern u s-servizz tas-saħħa tagħna ma kkonċentrax biss fuq il-COVID. Fil-fatt smajna ħafna diġà mill-kelliema tagħna jisemmu diversi inizjattivi li qed jieħu l-Gvern u suġġerimenti tajbin dwarhom f'oqsma oħra fil-kura fil-kura primarja, fil-kura fil-komunità. Aħna bħala Gvern qegħdin kemm jista' jkun il-kura li nistgħu ntuha viċin tiegħek, viċin ir-raħal tiegħek, ġo raħal tiegħek stess, aħjar milli ntuha ġo sptar, aħjar milli naqalawk u tiġi bil-fors ġo sptar. U għalhekk ġo kull belt u raħal qegħdin niftħu u nirrenovaw u kultant niftħu bereġ ġodda kompletament daw il-bereġ, daw il-ċentri komunitarji tas-saħħa nistax ilu ftaħna l-Karkara. Il-ġimgħa li ġejja nista' ngħid għall-ewwel darba fil-Belt Valletta ħajkun hemm berġa li qed taqdi l-ħtiġijiet tas-saħħa tal-poplu Belti għall-ewwel darba nkun qed niftaħha flimkien mas-Sindku ġewwa l-Belt Valletta. U oħrajn, ġew Għawdex ukoll sa Marzu li ġej ħajkollna ċentru tas-saħħa ġdid ġewwa l-Viktorja. Għawdex f'Marzu jibda jilqa' u jagħti servizzi lill-ewwel pazjenti ġewwa Għawdex. Ċentru tas-saħħa kompletament ġdid ġewwa l-Viktorja Għawdex mod aċċessibbli ħafna, parking viċin ħafna biex bekk il-poplu Għawċi ikollu mhux berġa ċentru tas-saħħa kbir u modern ġewwa r-Raba Għawdex għall-kura tal-ċittadini Għawċi. U Naomi nista' ngħidilha biċ-ċaħbar illi iva is-servizzi sesswali mhux biss ħajbqgħu jingħataw ġewwa Martidej, il-Geo Clinic ġewwa Martidej ħajbqa' u qed jissaħħaħ, imma wkoll għaddejn bil-programm biex f'numru ta' ċentri tas-saħħa u saħansitra ġewwa Bereġ ikollna servizz komunitarju sesswali għaċ-ċittadini Maltin u Għawċin. U mhux biss irridu ħarsu l qudiem it-teknoloġija dieħla kullimkien dieħla t-teknoloġija fejn semma mill-professur Xwiereb
il-remote patient monitoring fejn nagħtu apparat ġodjar tal-pazjenti biex nkunu nafu s-saħħa tagħhom ma jkollhomx għalfejn qogħdu ġejjin u sejrin l-appuntamenti fil-health centers jew fl-isptarijiet. Bdejna bis-sistema tal-monitors tat-zokkor fit-tfal u ħanestenduha dak il-proġett pilota m'għadux proġett pilota imma issa nista' nħabbar il dak ħajsir u sar servizz li ħajibqa' dawk it-tfal kollha ta' taħt is-16 sena bid-diabete ħajibqa' jkollhom is-servizz tal-glucose monitor u fil-xhur li ġejjin ħanħabbru kif ħanestenduh anke għal snin akbar minn 16 sena, kif ukoll teknoloġiji oħrajn li issa ħnibdew nagħmlu xi ħaġa simili għal kundizzjonijiet tal-mart tal-qalb. Semmew il-mediċini minn ħlas, il-professur Xwiereb semmihom ukoll, bi pjaċir irrid ngħid li wara li s-sena li għaddiet daħħalna il-mediċina ġdida tal-prostata, il-Combodart, illi eluf ta' rġiel speċjalment anzjani irnexxielhom qegħdin fuq issa u benefikaw minnha fil-ġimgħat u fix-xhur li ġejjin wara li daħħalna il-mediċina ta' cystic fibrosis u wara li bdejna mediċina ġdida għad-diabete ħankunu qegħdin indaħlu mediċini ġodda fuq il-formularju tal-Gvern għall-fibromyalgia, għall-osteoporosi, għal min dawk speċjalment nies anzjani illi jibda jħfifhom l-għadam. Ix-Xeralto ħankunu qegħdin nagħtuha mingħajr ħlas, din hija l-mediċina li għadu kemm semma il-professur Xwiereb, qed indaħlu mediċini ġodda fuq il-formularju tal-Gvern għas-saħħa mentali, għal-mart tal-ġilda u kif semmiet Ramona aktar kmieni mis-sena d-dieħla ħankunu qegħdin nagħtu mingħajr ħlas il-mediċini kollha tal-IVF ukoll. U magħhom fil-ġimgħat u fix-xhur li ġejjin inkomplu nħabbru mediċini ġodda għax dejjem irridu nagħtu servizz aħjar il-pazjenti tagħna. Nista' nħabbar ukoll illum, nista' nħabbar l-ewwel darba semmieta naħseb Ramona spiżerija ta' nhar ta' Ħadd, aħbar tajba Ramona illi bħalissa qegħdin diskussjonijiet avvanzati ħafna mal-stakeholders konċernati biex l-ispiżeriji nhar ta' Ħadd mhux biss jibqgħu jiftħu fin-nofsinhar ta' filgħodu, imma anke l-ispiżeriji bir-roster jibdu jiftħu nhar ta' Ħadd wara nofsinhar ukoll biex bekk il-poplu Malti Wawċi ikun moqdi mill-ispiżeriji fil-komunità mhux biss matul il-ġimgħa u l-ħadd filgħodu imma l-ġimgħa kollha inkluż il-ħadd wara nofsinhar. Ngħid għaddejjin diskussjonijiet mill-stakeholders li huma avvanzati ħafna biex bir-roster spiżeriji jibdu jiftħu il-ħadd wara nofsinhar ukoll. Is-saħħa mentali qabel ma dan ikkonkludi, is-saħħa mentali hija l-enfasi li ħankunu qegħdin nagħtu għas-sena li ġejja. Is-sena li ġejja fl-2022 se tkun is-sena li qed tkunu qegħdin niddedikaw biex intejbu ħafna aktar milli ġa tejjibna is-sitwazzjoni ta' saħħa mentali ġewwa pajjiżna. L-idea prinċipali hi li nintegraw is-servizzi tas-saħħa mentali ma' servizzi tas-saħħa l-oħrajn. Ġifieri ma narawx għalfejn persuna li jbati bil-pulmun, persuna li jbati b'qalbu għandu jingħata kura ġo post u persuna jbati b'saħħa mentali għandu jingħata kura ġo post ieħor. Da għandhom ikunu kollha integrati m'hemm xejn differenti li inti tbati b'saħħa bi problemi saħħa mentali milli tbati bi problemi ta' kwalunkwe organu ieħor ġo ġismek. U allura nkunu qegħdin nagħtu aktar enfasi biex ikollna l-kura ta' saħħa mentali fil-komunità u ħanafsu ħafna fuq il-prevenzjoni biex kemm jista' jkun wieħed anke wara x-xhur tal-COVID ma jkollux għalfejn jiġi għall-kura ma nilqawla minn qabel. Imma wkoll nista' nħabbar illum illi bħalissa dejjem bi proċess biex fil-ġimgħat aktar milli fix-xhur li ġejjin ikollna Crisis Intervention Service fejn f'każijiet fejn ikun hemm speċjalment problemi li jistgħu waslu għal suwiċidju jekk ma tuħux azzjoni immedjata, jkollna tim apposta li jkun jista' jmur fuq il-post fid-djar tal-pazjenti li jkunu għaddejjin minn problemi ta' saħħa mentali akuta u jagħtu s-servizz b'mod immedjat. Dan huwa servizz li qegħdin naħdmu fuqu u fil-ġimgħat li ġejjin inkunu nistgħu nħabbruh. Ħabbarna diġà ħajkollna l-isptar il-ġdid li għaddej xogħol fuq preparatorju viċin Mater Dei u wkoll Monte Carmeli għaddej xogħol kbir biex hemmhekk ma jibqax sptar ġenerali tas-saħħa mentali imma jkun sptar ħafna iżgħar fil-fatt fil-ġranet li ġejjin letteralment ħanwaqqgħu xi blokki minnu u ħanagħmluhom ġonna terapeutiċi u hemmhekk se jkollna ġo sptar kompletament rinnovat il-livell ħajkun aqwa minn ta' Mater Dei letteralment. Ġo sptar rinnovat ħankunu qegħdin nagħtu servizzi li huma speċjalizzati.
Da u ħafna aktar illi għandna x'namlu fix-xhur u fis-snin illi ġejjin. Għadna kifet fil-bidu, gvern żagħżugħ fejn tidħol il-kura tas-saħħa ġenerali tal-poplu tagħna, għandna ħafna x'namlu, għad irridu nitkellmu fuq kif se ndaħlu is-sistemi tal-intelligenza artifiċjali fil-mediċina u l-machine learning, għad irridu nitkellmu fuq kif ħankomplu nżidu r-robotika u hawnhekk nagħmel appell il-ħaddiema tas-saħħa tagħna. Ir-robots mhumiex ħajjieħdu post ebda professur, ebda tabib, ebda nurse, ebda spiżjar, ebda speċjalist, imma ħajkun qegħdin jagħmlu l-ħajja tal-pazjenti fuq kollox aktar faċli għax nkunu nistgħu nagħmlu is-servizzi tagħna b'mod iżjed preċiż. Ir-riċerka li ħankunu qegħdin niżviluppaw anke riċerka fil-kanser fis-snin li ġejjin, kif ukoll kif qal Professur Montfort. Il-prinċipju li rridu naħdmu fuqu fis-snin li ġejjin hi li s-saħħa mhijiex biss xi ħaġa li tingħata mit-tobba jew mill-professjonisti mediċi tagħna, imma s-saħħa tidħol fil-policies kollha tal-gvern. Jekk ħanibnu l-iskejjel ġodda, Stephen semma l-iskejjel, hemmhekk irridu nkunu ċerti li l-ambjent huwa ambjent li huwa konduċċiv għas-saħħa tat-tfal tagħna u tal-għaliema tagħna. Jekk irridu nibnu t-toroq, irridu naraw li nagħmluhom b'mod illi waslu għal arja aħjar għal saħħa aħjar poplu tagħna. Kull ma nagħmlu hija u jrid ikun mirat biex itejjeb is-saħħa tal-poplu Malti u Ewropej. Nagħlaq kif taħt l-ikbar riżorsa li għandu dal-pajjiż fil-qasam tas-saħħa hija riżorsa umana, il-professjonisti tagħna, in-nies illi meta nsejħulhom, meta jkollna bżonnhom insibuhom, meta kellna dil-kriżi u għadha għaddejja madwar id-dinja tal-pandemija. Malta għamet l-okkażjoni, il-frontliners tagħna għamu l-okkażjoni, rridu nkomplu nħarġu, rridu nkomplu ninċentivaw, imma fuq kollox irridu nkomplu narfu u nirringrazzjaw lill-eroj tagħna tax-xogħol li jagħmlu biex ikollna servizz tas-saħħa f'Malta Għawdex illi huwa lejra tad-dinja kollha. Nirringrazzjakom u nifirħilkom għas-suġġerimenti kbieħ li tagħmlu matul din il-konferenza. Nirringrazzjaw li deputat, Prim Ministru, Ministru għas-Saħħa Chris Fearn għall-intervent li tagħna. Fil-bidu staqsejnieh jekk il-proġett li inaugurajna ta' CT scan ġewwa l-Isptar tal-Onkoloġija kienx iżolat. Naħseb illi bir-risposta tiegħu tagħna risposta waħda titkellem waħda għal fatt illi proġetti saru ma ċertament illi hemm pjanijiet mill-isbaħ għas-settur tas-saħħa f'pajjiżna. Dr. Xwiereb qabel ma tkellem id-deputat Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-importanza tal-ikel li nieklu. Dwar dan il-Partit Laburista ftit ta' xhur ilu wkoll nieda konferenza proġett mill-isbaħ bl-isem ta' Mittidea fejn hemmhekk ukoll ġew mfasslin idejat friski dwar kif nistgħu inkomplu intejbu s-sistema tas-saħħa f'pajjiżna, partikolarment fejn jidħol l-eżerċizzju fiżiku u l-ikel illi nieklu. Dwar dan nixtieq illi nitkellmu ma' Romilda Baldacchino Sarb illi hija spiżjara s-Sindku tal-Mosta kif ukoll kandidata għall-elezzjoni ġenerali f'isem il-Partit Laburista. Romilda, kif nistgħu inkomplu ntejbu il-ħajja tan-nies billi niffukaw u nifirxu iżjed noqtu iżjed nies fejn tidħol l-attività fiżika u l-ikel illi nieklu. L-ewwel nett, l-għodwa tajba lilek Wayne, lilkom kollha hawnhekk preżenti, lilkom kollha li llum qegħdin isseguna mid-djar tagħkom, President, Deputat Mexxej, Deputat Prim Ministru. Jien minn hawnhekk nixtieq nibda billi nirringrazzja mill-ewwel il-Partit Laburista. Nirringrazzjah għal din l-opportunità għax il-Gvern seta' jibqa' dej fit-tmexxija tal-pajjiż mingħajr ma jaraf li jisma' lilna, li jisma' id-diversi stakeholders biex jara kif inhu l-aħjar mod biex jiġġedded. Iżda il-Partit Laburista m'għamilx hekk. Il-Partit Laburista ħsieb li joħloq din il-konferenza biex ikun jista' jisma' lilna. U wkoll din il-konferenza partikolari waslitna għat-tema tal-lum. Il-mod kif aħna nistgħu niġġeddu il-politika għal poplu b'saħħtu. Kemm hija kbira li tisma' gvern li jaraf l-importanza li jiġġedded biex jaraf dak li hemm bżonn biex ninvestu għas-saħħa tal-persuni taċ-ċittadini Maltin u Għawċin. Xi jfisser meta aħna ngħidu l-kelma saħħitna? Meta aħna ngħidu saħħa nużawha kemm il-darba. Wieħed jibda jiftakar kemm huwa importanti li nqumu filgħodu u nħossuna b'saħħitna, li nqumu filgħodu u li aħna nkunu bl-enerġija. Kemm huwa importanti wkoll li aħna nqumu filgħodu u narfu li nistgħu inkomplu ir-rutina ta' kuljum.
U dan nistgħu nagħmluh ukoll għad diversi trattamenti li dan il-gvern jieħu ħsieb li wkoll iservi biex bekk aħna ntejbu il-kwalità tal-ħajja u l-life expectancy li wkoll issemmiet aktar kmieni. Iżda dan mhux biss, nagħmel referenza min-naħa tiegħi għall-ikel u anke l-importanza ta' l-eżerċizzju. L-ikel li aħna nieklu jifforma parti importanti ħafna biex wieħed jaraf eżattament li jkollu pis li huwa aktar ideali biex aħna nevitaw il-problema ta' pis żejjed jew inkella anka ta' obeżità li aħna nafu li dawn huma żewġ fatturi li ser ikunu qegħdin joħolqu komplikazzjonijiet. Meta inti jkollok pis żejjed u anka obeżità, inti anka hekk kif maħruġ mill-World Health Organization, inti tkun qed iżżid ir-riski tiegħek ta' komplikazzjonijiet. Jekk inti pereżempju persuna diabetika, jekk inti pereżempju persuna li tbati mill-mart tal-qalb, anka jekk inti persuna li tbati mill-kundizzjoni tal-kanċer. Mela f'kelma oħra hemmhekk wieħed jibda jaraf l-importanti kemm huwa importanti li aħna insegwu dieta bilanċjata. U rridu nibdew minn meta aħna nkunu żgħar. Fil-fatt, grazzi għall-Gvern Laburista rajna implementat matul dan l-aħħar snin il-Breakfast Club Service. Jiġifieri dawk il-ġenituri li huma tnejn jaħdmu minflok jibatuhom biskmini lil uliedhom għall-iskola huma jkollhom iċ-ċans ukoll li jibbenefikaw minn dan is-servizz li qiegħed offrut min-naħa tal-Gvern. Rajna wkoll bdil fis-sistema tal-mod ta' ikel li wieħed isib fil-kentin. Jiġifieri bdejna naraw ikel li huwa aktar healthy li qed jiġi servut fil-kantins u rajna wkoll it-tnaqqis ta' ċertu ikel li mhuwiex daqshekk sustanzjuż. Iżda mbagħad wara minn naħatejn nixtieq nagħmel suġġeriment ukoll anke għal Club 316. Bħalissa Club 316 qed ikollna ċ-ċans li narawh li hu jospita ċkejknin tagħna li min-naħa tagħhom joqogħdu hemmhekk biex iwettqu x-xogħol tad-dar, jiġifieri il-homework, u anke jkollhom xi attivitajiet fiżiċi u divertenti. Jien minn hawnhekk nixtieq nissuġġerixxi li wkoll forsi naraw pjan ta' ikel biex dawn wara li spiċċaw l-iskola qabel ma jibdew il-Club 316 bl-istess mod li qed jiġi servut il-Breakfast Club nistudjaw il-possibilità li wkoll ikollna servizz ta' ikel li qed jiġi imqassam. Kif qegħdin ninnotaw ukoll il-bilanċ tal-ħajja huwa importanti ħafna u l-ikel waħdu mhuwiex biżżejjed. U apparti minn hekk irridu ngħinu wkoll biex l-ikel ikun iktar cost effective. Sallum il-ġurnata sfortunatament għadna bis-sitwazzjoni fejn l-ikel li huwa healthy, l-ikel li huwa aktar sustanzjuż iġor prezz li huwa ferm iktar minn ikel normali li huwa aktar ta' malajr. Dak l-ikel forsi il-fast li aħna naqbdu morna xtrajna u bqajna għaddejjin. Mela lek irridu wkoll forsi nikkonsidraw l-opzjoni li ċertu ikel li għandu jkun rakkomandat, forsi wkoll għandu jiġi evalwat ukoll il-prezz tiegħu hekk kif jinħareġ. Nagħti wkoll ħarsa lejn l-importanza tal-eżerċizzju. L-eżerċizzju huwa importanti ħafna. Kemm jista' jkun din hija kultura li rridu naqdu wkoll l-eżerċizzju mhux biss fiċ-ċkejknin tagħna iżda anke fl-anzjani. Insemmi hemmhekk inizjattiva li wkoll għadha kif tħabbret ftehim fejn rajna lil Sports Malta jagħmlu ftehim flimkien mal-anzjanità attiva fuq 3 lokalitajiet. Jien din nixtieq nara estiża fil-lokalitajiet kollha ta' Malta u Għawdex għax aħna kollha kemm aħna kull lokalità għandha l-ġenerazzjoni anzjana u aħna l-anzjani tagħna rridu nżommuhom involuti, irridu nkomplu ngħinuhom, irridu nkomplu nżommuhom ukoll aktar soċjali. U anke l-persuni b'diżabilità ejjew inkomplu naħdmu biex anke noħolqu dawn it-tip ta' ċentri ta' eżerċizzji biex persuna li hija diżabbli wkoll ikollha ċans li taċċessa aktar postijiet biex ikollha wkoll l-eżerċizzju ħalli iżżomm fit min-naħa tagħha. Jien minn hawnhekk nixtieq nirringrazzja l-Gvern tal-li huwa Gvern li jisma', Gvern li jwettaq, Gvern li jaraf it-tibdiliet li hemm bżonn biex ikompli jinvesti fiċ-ċittadini Maltin u Għawdxin. Grazzi l kulħadd. Grazzi Romilda tal-ħsibijiet tiegħek. Id-Deputat Prim Ministru għalaq billi semma s-saħħa mentali. Ma nistgħux ma nitkellmux dwar is-saħħa jekk ma nitkellmux dwar is-saħħa mentali. Dwar dan se nkunu qegħdin nitkellmu mat-tabib Melkin Paula Ġus Galja, se naraw ukoll dwar l-investiment u ċertament li ser ikellimna dwar dan Melkin, speċjalment li sar fil-faċilità ġdida Casal Nuovo, parti u b'relazzjoni wkoll mal-istrateġija nazzjonali li għandu dan il-Gvern għas-saħħa mentali. Melkin, il-ħsibijiet tiegħek. Grazzi lilkom, il-ħadd it-tajjeb il-kulħadd.
Hawnhekk qed nara diversi kollegi, ħbieb, tobba tal-familja qegħdin erba' inkluż jien. Is-saħħa mentali mhijiex biss l-assenza ta' mard psikjatriku hija importanti li nifhmu din ħaġa. Mija wkoll li persuna tħossha wert, tħossha kuntenta. Waħda mill-affarijiet li aħna bħala tobba tal-familja niltaqgħu magħhom bil-mod individwa ta' persuna hija jiġi persuna quddiemek u tgħidlu x'għandek. Taf li hu b'saħħtu fiżikament. Jgħidlek imma m'iniex kuntent, ħabib. M'iniex kuntent. U dik aħna nesperjenzawha ħafna mill-qrib peress li nkunu qegħdin viċin il-man-nies il-ħin kollu naħdmu magħhom. Meta niġġeddu ma jfissirx li nneħħu li għandna, anzi, insaħħuh. Bil-pandemija u ritna biċ-ċar għaw l-esperjenzi ta' kulħadd tal-ispeċjalisti kollha nafu li kieku ma kellniex sistema tas-saħħa eċċellenti bħal ma għandna ġewwa l-Mater Dei u anke fil-kura primarja kieku ma wasalniex fejn wasalna f'din il-pandemija u dik kulħadd japprezza, inkluż Ursula von der Leyen 4 ilu. Imma rridu mmorru pass oltre minn hekk biex niġġeddu, rridu naħsbu wkoll fl-individwu fil-persuna, fil-kuntentizza ta' dak li jkun. Irridu li jkollna poplu kuntent biex verament ikollna poplu b'saħħtu. Hemmhekk inkunu qegħdin nilħqu lil kulħadd. U meta nitkellem kuntent, bniedem mhux sempliċement li tgħid isma' tajtek kollox. Iva, prosit, tajtu kollox. Imma tittaħseb f'kull lat li dik il-persuna qed ittija il-kapital psikoloġiku, l-kapital mentali tagħha, dak li jkun jgħid li kapital psikoloġiku, kapital mentali xi tittejt biha. Li bniedem titagħtih it-tama. Bniedem tittinċentivah, bniedem trid tagħmlu japprezza lilu nnifsu. Bniedem trid tiġibu reżiljenti li fajnejn l-istresses kollha li għandna fil-ħajja ta' kuljum. Dal-bniedem irid ikun kapaċi jaffaċċjhom. Mhux hekk biss imma. Meta inti qed tagħmel hekk, kultant matul dil-pandemija bdejt ngħid f'qalbi u nitħawwad. Bdejna nippruvaw inġeldu l-ekonomija mas-saħħa. Ma tistax. Ma tistax, u ħanejdlek għal xiex ma tistax. Ma tistax għal raġuni waħda meta inti qed tindirizza il-problemi u jkollok persuna, jkollok ħaddiem mentalment b'saħħtu. Dal-ħaddiem ħajkun iktar produttiv. Ħażżid iktar l-ekonomija. Il-bniedem ħadd raġuni għal xi qed jgħix. Jekk neħħilu x-xogħol tiegħu ħadd titliflu l-identità, ħadd titliflu s-saħħa tiegħu. U dik hija l-importanza li rridu nifhmu. U meta inti qed iżid l-ekonomija, l-bniedem qed ikun iktar kuntent. U mbagħad biex inkomplu nagħlqu ċ-ċiklu, bniedem kuntent tagħtih il-postijiet sbieħ fejn għandu joħroġ, il-postijiet fejn jista' jonfoq lira li qed jaqla permezz tal-flus li qed jgħix, tal-flus li qed jieħu. Posti li kapaċi jixtri post deċenti fejn jgħix lilu l-familtu. U awtomatikament jiġi ċiklu. Importanti aħna li fil-individwalità tal-persuna dawk indaħluhom fil-policies tagħna sabiex verament inkunu qegħdin niġġeddu. Dik hija s-saħħa mentali li fil-fatt inkunu qegħdin naħdmu fuqha. U hawnhekk naċċenna biex mhux biss innaqsu dik it-tabu. Għax kollha kemm aħna b'xi mod jew individwali, b'xi mod jew ieħor missejna mas-saħħa mentali, ħadd mu superhero, ħadd. Ejja naħdmu l-kol flimkien, naqsmu l-esperjenzi tagħna u meta niġbdu verament ħabel wieħed bi-sforz kollettiv, naslu verament f'pajjiż, f'poplu li huwa kuntent bis-sistema ta' saħħa, li huwa kuntent bit-tmexxija tiegħu u li hu stess ħa ninċentivawh sabiex fl-aħħar mill-aħħar jasal u jwassal il dan il-pajjiż aktar il-qudiem fejn aħna kollha qegħdin nimmiraw li naslu. Grazzi. Ringrazzjaw l-tabib Galja tal-intervent li għamel. Wasanna l-aħħar intervent tagħna f'din id-diskussjoni li qegħdin nagħmlu hawnhekk illum se nkunu qegħdin ninaqdu ma' tabib u l-membru parlamentari Silvio Grixti. Naturalment, il-gvern matul il-pandemija dejjem ħaħsib is-saħħa tal-poplu Malti Wawċi, dejjem kien fiċ-ċentru tad-deċiżjonijiet li qed jieħu f'dan ir-rigward. Nixtieq insaqsi lit-tabib Grixti anka fl-isfond ta' dak kollu li tkellimna dwaru kif jikkumpara il-ħidma tal-gvern, il-ħidma parlamentari tal-gvern fis-settur tas-saħħa meta tikkumpara ma' amministrazzjonijiet preċedenti. Grazzi, nsellimilkom u nsellem il-daw kollha li jkunu qegħdin nisimgħuna minn ġewwa djarhom jew minn fuq il-medja soċjali.
Jiena nħoss li dan il-gvern, dan il-partit immexxi minn il-Prim Ministru dejjem kellu l-poplu Malti fiċ-ċentru ta' kull deċiżjoni, mhux biss għas-saħħa, għas-saħħa mentali, għas-saħħa ekonomika. F'xahar li kien ilu biss Prim Ministru Robert Abela ġie ffaċċjat ma' din il-pandemija, sitwazzjoni mondjali li tinbidel minn ġurnata għall-oħra, sitwazzjoni dinamika, rridu jittieħdu ċertu deċiżjonijiet li mhux dejjem kienu populisti, però kienu deċiżjonijiet li l-qudiem kienu se jwasluna għal ċertu riżultat illi llum il-ġurnata għandna 92% tal-poplu Malti vvaċċinat, bdejna nagħtu issa il-boosters u il-pandemija ma ġabitx biss magħha il-vaċċinazzjoni, ġabet magħha wkoll problemi oħrajn għaliex hekk ma jkollokx flus. Ma tistax tibqa' dej inti u għalhekk dan il-gvern nieda injezzjonijiet ekonomiċi biex l-impjiegi, biex in-negozji ma jintilfux. Ġifieri kien hemm stimulazzjoni ekonomika allaċċjata mas-saħħa tal-poplu. U nerġa' ntenni li dejjem ma bżajniex nieħdu ċertu deċiżjonijiet u dejjem żammejna l-poplu, dejjem żammejna l-pazjent fiċ-ċentru ta' dawn id-deċiżjonijiet. U inti saqsejtni wkoll fit-tieni mistoqsija kif nista' nikkumpara. Ftit diffiċli biex tikkumpara. L-ewwel xogħol għandna partit fl-oppożizzjoni negattiv, aħna partit li dejjem naraw fejn ħammorru, jikkritikawna, però l-istess ħaġa, il-politika tagħna hija politika modesta, differenti minn politika ta' supervja, politika negattiva, u dik naħseb hija il-bażi li aħna rridu mmorru quddiem għandna għal-qalbna il-dan il-poplu, għandna għal-qalbna in-nazzjon. U ma nistax ma nsemmix ukoll minn fejn tlaqna aħna bħala gvern, bħala partit, ma ninsewx il-mediċini out of stock li kulħadd kien jikkritikana, kulħadd kien jgħidilna kif ħanittakiljaw, illum il-ġurnata m'għadhomx issemmew il-listi ta' stennija, il-refurbishing fil-bereġ, fil-kura primarja, ma ninsewx ħbib tiegħi minn fejn tlaqna. Però kif semmew ukoll il-kellima ta' qabli, dawn il-laqat, dawn il-konferenzi mhumiex hawnhekk biex aħna noqogħdu nagħtu l-eloġi. Huma konferenzi biex aħna nagħmlu autokritika, kritika biex imorru l-qudiem, kritika biex għada ikun aħjar mill-lum, kritika biex inkunu nafu fejn irridu mmorru, biex nadattaw, biex nameljoraw u biex ma dan il-partit tantek kbir, ma dan il-Prim Ministru u t-tim kollu mill-ikbar sal-inqas wieħed, huwa importanti li issa naqbdu r-ritmu ħalli aħna tassew nkunu qegħdin nameljoraw il-ħajja ta' kull wieħed u waħda minna u nibqgħu għaddejjin fuq din l-istrateġija ta' suċċess. Grazzi. Ringrazzja l-tabib u l-membru parlamentari Silvio Grixtibek, wasanna fit-tmien tal-interventi li kellna llum, diskussjoni interessanti oħra bit-tema ċentrali tkun is-saħħa. Iżda qabel nikkonkludu din l-attività bħala parti mill-konferenza li qed itella l-Partit Laburista, nistieden issa lid-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista, il-Perit Daniel Mikallef. Grazzi ħafna l-kellima kollha. Ħadd ħafna noti minn dak li jettu, ħadd gost nisma' kull intervent dwar dan il-settur tant kruċjali għal kulħadd. Kellna wkoll id-Deputat Prim Ministru li għatanna nifisna bl-affarijiet li ħabbar li ħejġu inawgurati u miftuħin jew mibdula fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin. U jekk irid nislet nota li taqqat l-interventi kollha, prattikament kulħadd għamel referenza liha minn mod u minn ieħor. Id-domanda
li nsaqsu minkejja l-ħafna tajjeb li għandna f'da s-settur wasalna u t-tweġiba ta' kulħadd hija le. U hija le x'minkejja l-ħafna tajjeb li għandna li għadna huwa l-ambizzjoni li nkomplu mixin il-qoddim. Dalgħodu stajna niltaqgħu hawn u nitkellmu dwar diversi aspetti ta' dan is-settur u niddiskutu wkoll il-futur għal raġuni waħda biss. Għax pajjiżna tmexxa u qed jitmexxa baqal kbir fl-immaniġġjar tal-pandemija. Kieku diskussjoni kienet tkun totalment differenti. Pajjiżna ma seta' jagħmel dan għal żewġ raġunijiet. L-ewwel, kif qal Kirsten, għax għandna fost l-aqwa professjonisti u ħaddiema fid-dinja, mhux fl-Ewropa, fid-dinja. U nieħu l-opportunità biex nirringrazzjahom tas-servizz tagħhom lejl u nar. It-tieni, għax bħala pajjiż konna preparati u ħadna d-deċiżjonijiet li għamlu d-differenza kollha. Għax bħala pajjiż is-saħħa tan-nies inqisuha bħala l-ewwel priorità. U għax kellna il-finanzi. U ekonomija li tant issaħħet l-aħħar snin li seta' jsir l-investiment kollu neċessarju b'mod immedjat. Fil-qasam tas-saħħa l-isfidi li għandna ukoll għandhom element komuni tista' tgħid mas-setturi kollha l-oħra, kif rajna dalgħodu. F'kull diskussjoni li jkollna dwar kull qasam bl-avvanzi kbar li saru fl-aħħar snin m'għadniex nitkellmu fuq il-fundamentals, fuq il-bażiku, anzi tant sar xogħol li kull diskussjoni issa saret ħafna aktar speċifika dwar kif ħanollu il-livell ta' dak li diġà għandu livell għoli. U bla dubju li anke fis-saħħa in-narrattiva inqelbet totalment. Sa ftit snin ilu konna ta' spiss nisimgħu min jistaqsi kemm hija sostenibbli s-saħħa b'xejn. Illum mhux talli qas biss nistaqsuha, imma niddiskutu kemm irridu naraw aktar servizzi jiġu introdotti għal benefiċċji tal-pazjenti Maltin u Għawċin. Illum m'għadniex nitkellmu fuq il-mediċini out of stock kif għadu kemm qal Sieħbi Salvinu. Illum nitkellmu fuq liema mediċini u kuri speċjalizzati irridu li jiżdiedu. U mhux nitkellmu biss għax biex jiparla kulħadd bravu. Ftit ġimgħat ilu rajna l-Prim Ministru Robert Abela iħabbar investiment ta' 3 miljun euro. 200,000 euro fis-sena għal kull persuna li tbati bis-cystic fibrosis. Flus imberkin. Aħna lekk irridu jinħoloq il-ġid. Qed nitkellmu dwar 20 ruħ f'Malta, imma x'differenza kbira tagħmel f'ħajjithom. Is-saħħa mhuwiex settur iżolat, semmiha il-Prof Montfort pereżempju beda jsemmi l-enerġija, it-toroq, il-karozzi. Mhuwiex l-isptar u l-polyclinics biss. Saħħitna għal istil ta' ħajja li ngħixu, semmit anke Romilda, l-ambjent ta' madwarna. U fl-aħħar xhur jekk qatt kien hemm bżonn prova, rajna kif teddida l-saħħet il-bniedem ġabet kroll ta' kollox. Kif qalet Lara, mingħajr saħħa m'hemmx serenità. Fil-proċess li wassal għal mit-idea li ledejna f'Lulju, għamilna enfasi fuq il-prevenzjoni u l-screening kontinwu, l-isport, teknoloġija u anke l-kura paljattiva. Ifukajna wkoll fost oħrajn dwar is-saħħa mentali, daħal fiha f'dettall kemm Malcolm u kif ukoll id-Deputat Prim Ministru. Suġġett li kuntent ħafna l-mod kif żdiedet l-awareness tiegħu u rridu nkomplu naraw l-implementazzjoni għamlet anke referenza li Naomi għall-istrateġija li hemm infassla sal-2030. Aħna nemmnu li servizz tas-saħħa tal-għala livell bla ħlas huwa garanzija ta' pajjiż sod u bħall-edukazzjoni jibqa' pern ewlieni tal-prinċipji ta' dan il-moviment. Dawn huma prinċipji b'saħħithom li żeraw nies bħal Ġużello l-Mercer li nhar l-erba' jagħlaq 60 sena li ħallina. U nieħu l-okkażjoni biex f'isem il-Partit Laburista nsellem il-memorja tiegħu u ta' tant ġganti oħrajn li ħadmu f'dan il-partit li ħallew legat
tant b'saħħtu soċjalment. Ħanaqsam magħkom fil-qosor kemm nista' żewġ esperjenzi li għaddejt minnhom fl-aħħar ġranet. L-ewwel waħda kienet propju f'waħda mill-attivitajiet li waslet għal din il-konferenza fejn iddiskutejna l-IVF u s-saħħa sesswali. Fl-aħħar snin, grazzi għar-rieda ta' dan il-partit, ir-rieda politika u ta' prinċipju, rajna mijiet ta' ġenituri iħadnu l-uliedhom f'idejhom grazzi għall-IVF. Id-Deputat Prim Ministru reġa' semmihom ukoll il-medication ħadd tkun kollha b'xejn mis-sena d-dieħla ukoll. Sar ħafna fi ftit snin, imma naqbel ma' Ramona. Evidenti li mhux biżżejjed. Waqt din l-attività smajna diversi esperjenzi personali ħafna. Nammetti li nies li ili snin nafhom. Għall-ewwel darba smajt il-ġrajja intima ta' ħajjithom. Ma kontx nafa. Ma kontx naf minn xiex għaddew jew minn xiex qed jgħaddu fi skiet. Hemm tifhem kemm huma importanti dawn it-tip ta' diskussjonijiet fejn bniedem jaf li ħajsib min jifhmu, min jgħadru, min ħajtih l-appoġġ u fil-kastana bħala partit politiku min ħajmexxi l-kawża tiegħu il-qudiem. Għalija mhux aċċettabbli li nisma' b'koppji Maltin li rridu jmorru jew Spanja, jew Ċipru, jew wherever biex ikollhom ċans ta' suċċess ikbar għax il-liġijiet tagħna restrittivi wisq. Jien jaqbadni l-bart meta nisma' l-istejjer ta' dawn in-nies, meta tisma' kif jitkissru emozjonalment, koppji li jitfarku literally. Anka mhux emozjonalment biss, anka finanzjarjament. Nies li jgħidulek nidħol fis-sodda nibki kuljum. Niddiskutu, mela le, iżda kull ġurnata żejda li nagħmlu niddiskutu, hemm familja li l-arlaġġ tagħha qed itektek, qed ikompli jafas. Id-diskussjonijiet iridu jingħalqu. L-appell tiegħi huwa ċar, ejja nieħdu stock take ta' dak li għandna, naraw x'hemm jaħdem tajjeb u hemm ħafna jaħdem tajjeb, x'jista' jaħdem aħjar, nemendaw il-liġijiet li hemm bżonn u nħallu f'idej il-professjonisti tant bravi li għandna sabiex pajjiżna nassiguraw li nkunu qed nagħmlu dak kollu li nistgħu, dak kollu li tipprovdi x-xjenza biex kull Malti u Maltija li għandhom problemi ta' infertilità ikunu qed jieħdu it-trattament l-aktar wiesa' possibbli f'pajjiżna illum qabel għada u naspiraw li f'Malta jkollna l-ogħla rata ta' suċċess pajjiżna. Esperjenza oħra differenti li kelli fl-aħħar ġimgħat. Kont dejja l-baħar u ma' ġenbi kien hemm koppja ma nafiex u bdejna nitkellmu. Kelma ġġib l-oħra u dil-koppja bdew jirrakkontawli l-esperjenza tagħhom ma' binthom transgender. U qasmu miegħi id-diffikultajiet li għaddew minnhom, l-emozzjonijiet. Qasmu miegħi imma u semmew li xi ismijiet speċifiċi, m'għandix il-permess għax ma staqsejx għalih biex ngħidhom hawn l-ismijiet speċifiċi, l-għajnuna kbira li sabu minn professjonisti fis-settur tas-saħħa u fis-supporting agencies. Minn hawn insellmilhom dawn in-nies. Daw ikunu salvaw il-ħajja litteralment ta' familja, s-saħħa mentali tagħhom. Kull storja għandha l-perkors tagħha. Qaluli imma kif qabel qatt ma setgħu jifhmu dak li kien jgħid ħaddieħor. Ma setgħux forsi jifhmu biżżejjed xi tfisser li persuna titwieled f'ġisem li tħoss li mhux tiegħu jew tagħha. Ma kienx jifhmu kif persuna tħares fil-mera u ma tarafx lilha nnifisha. Kienet konverzazzjoni miftuħa ħafna li kellna. Mhux b'ton ta' dwejjaq, anzi, kienet b'ton ta' sodisfazzjon li fehmu ħafna aktar minn kulħadd dawn is-sitwazzjonijiet u li binthom qed taffaċċja l-kumplament ta' ħajjitha kuntenta u maħbuba għal dak illi hi. Li hu żgur imma, u hekk għedna xulxin, li sa ftit snin ilu ma setax ikollna dil-konverzazzjoni f'pajjiżna. Sa ftit ilu laqqas mal-aktar nies qrib tiegħek ma titkellem fuq dawn l-affarijiet, ħsib wara ma xi ħadd li ma tafx tiltaqa' miegħu il-baħar. U dik il-bidla ma ġietx waħda. Dik il-bidla ġiet għaliex dal-moviment kellu l-kuraġġ li jagħmel rivoluzzjoni soċjali li fissret
li f'ħafna nies jistgħu jgħixu ħajjithom b'mod normali. Imma l-enfasi tagħna mhuwiex dak li għamilna. Iżda li dak li wettaqna sa issa jrid iservi bħala l-bażi tal-ħafna li fadlinna x'namlu. Fadal diskriminazzjoni, fadal bullying, fadal nuqqas edukazzjoni, fadal min iħoss nuqqas ta' kuraġġ, min iħossu waħdu. Xogħolna huwa li nkunu hemm għal dawn il-persuni. Xogħolna hu li nibqgħu nġeddu dak li hemm bżonn u nappella lil persuni bħal din il-koppja li tqajt magħha. Ibqgħu tkellmu. Daqskemm tistgħu tispjegaw intom ma nistax jien, ma nistax Ramona, ma jistgħu sħabi. Intom iċ-ċavetta sabiex ikompli ir-ritmu ta' bidla u l-affarijiet li hemm bżonn jiġu indirizzati ikomplu jiġu indirizzati. Dawn huma esperjenzi li ħadd minna ma jista' jifhem sakemm ma jgħaddix minnhom. U xogħolna fuq il-politika mhuwiex li ngħaddu minn xi ħaġa biex nifhmuha, dik mhux politika. Xogħolna li nindirizzaw ir-realtajiet li jista' jesperjenza kull individwu biex nassiguraw li kulħadd ikun jista' jgħix komdu, ħajtu, maħbub u kif inhu u kif inhi. U ngħaddi biex nikkonkludi. Tipprova ma tgħid xejn kultant, imma l-istonku ma jtikx. Wara l-attività li kellna għawdex il-bieraħ li fiha l-Prim Ministru ħabbar fost l-oħrajn l-akbar pakkett ta' finanzjament Ewropew Gżira Wċija, Rabba Fabur li jaħdem b'mod nadif, il-riabilitazzjoni tal-Miżbla tal-Qortin, Airlink li ma tieħu ebda art agrikola, nirċievi link tal-aħbarijiet badili xi ħadd tas-sit ta' Net News u t-titlu jkun Robert Abela jkompli kopja l-proposti tal-PN. U l-ewwel semmejt il-mittidea li ressaq il-Partit Laburista ftit xhur ilu, apparti l-infantilità ngħidha b'dispjaċir tal-oppożizzjoni li tagħmel promozzjoni u tgħid more than 100 ideas bħal speċi aħna ressaqna aktar mill-Labor. Mur jgħidilhom jekk ridna stajna minna 1000 ideas, imma insomma naslu għalihom ukoll. Daw il-mittidea qegħdin prattikament jiġu kkupjati kollha mill-Partit Nazzjonalista meta kuljum qed iħabbru ċertu affarijiet, speċjalment dak ambjentali. U x'suppost nagħmlu? Noqogħdu nagħmlu news item kuljum? Lewx. Dak lob ta' tfal. Aħna nieħdu pjaċir naraw ċertu idejat jikkonverġu u nħabtu l-idejat dik hija l-politika li nemmnu fija. Nittamaw biss imma li meta niġu għall-implementazzjoni ma narawx oppożizzjoni li tipprova tintoġob ma' kulħadd u tbiddel l-idejat tagħha skont dak li kun intqal filgħodu fuq il-Facebook. Aħna inkomplu naħdmu bir-ritmu li niddeċiedu aħna, l-aġenda tagħna nagħmluha aħna u mhux ħadd ieħor. Li hu żgur imma dan il-partit mhux se jkun parteċipi f'xi logħba responsabbli li nwedu kollox lil kulħadd. Ħadd ieħor jagħmelu u jiġġudikaw in-nies, aħna bħala partit imbagħad meta jasal il-mument nniedu l-viżjoni komprensiva għall-futur ta' pajjiżna ibbażata fuq il-kredibilità li ksibna li mhux imparlaw biss iżda nwettqu. U għalhekk inħeġġixkom sabiex għada niltaqgħu il-kol hawnhekk karreli konformità mal-protokolls tas-saħħa, nieħdu pjaċir flimkien u nsegwu d-diskors ta' viżjoni tal-Prim Ministru Robert Abela. Viżjoni li tibni fuq il-ħafna tajjeb li għandna bħala pajjiż, viżjoni li l-pern tagħha ser tkun il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin, viżjoni li ser twassal sabiex inġeddu Malta flimkien. Nirringrazzjakom. Nirringrazzja l-deputat mexxej tal-Partit Laburista Daniel Mikallef, nirringrazzja wkoll il-President tal-Partit Laburista Ramona Attart, lil kelliema kollha li kienu parteċipi f'din id-diskussjoni lilkom li segwejtuna permezz tal-mezzi soċjali tal-Partit Laburista. Infakkar li għada appuntament mis-6 ta' filgħaxija l qudiem ġewwa ta' qali hawnhekk taħt it-tinda l-MFCC bid-diskors il-qofol tiegħu jilħqu il-Prim Ministru Robert Abela bit-tema Inġeddu Malta flimkien. Grazzi u l-ħadd it-tajjeb.